Tal-aħħar kien hemm din l-istorja ta' Clayton Bartolo, Amanda Muscat, Clint Camilleri. Kien hemm lajdu ta' over the weekend. Isma' appartament għandkom storja vera kbira. Gvern Laburista li jitlab maġġoranza fenomenali għal darba darbtejn l-darbiet. Kellu ċans jieħu ċertu deċiżjonijiet ibsin għax xorta ħajrbaħ l-elezzjoni li jmiss. U ma għamilhomx. Businessman is among Daphne Caruana Galizia murder suspects. ċara li mhux li qatlu Daphne Caruana Galizia, imma li provaw jagħmlu minn kollox biex ma jinqabdux in-nies x'ma tixxokkjax ruħek. Mhux għalhekk kien hawn dal-fass kollu fuq il-każ ta' Daphne. Mela, tlaqna? Hello, Herman. Hello. Mela, qabel ma nibda, ma' Herman Grek li għandi ħafna affarijiet x'nistaqsih, partikolarment għax dan l-aħħar spiċċajtu wkoll protagonisti f'storja illi il-pajjiż jisu għandu interess kbir fiha. Qed nitħaddet ovvjament dwar l-istorja ta' Clayton Bartolo. Nixtieq nirringrazzja lil Patreons tagħna illi għamlu dan il-podcast possibbli minn qalbi. Grazzi kbira. Patreon.com/John Mallija, jekk tixtiequ tkunu parti mill-komunità tagħna. Aktar minn hekk hemm numru ta' azzjendi li ġimgħa wara ġimgħa jappoġġjawna biex inkunu nistgħu nagħmlu dan it-tip ta' kontenut fejn il-libertà tal-espressjoni hija l-iprem valur. Dawn huma il-Browns, Vinja Capricci, grazzi l-ESS, Maple, Apex Media, nirringrazzja wkoll il-Business Labs fejn illum il-ġurnata aħna għandna l-uffiċċji tagħna wkoll, grazzi l-Kutriko, Wellbees.mt huwa l-post fejn jiena nagħmel ix-xejja tiegħi, il-Garmin 9986645 huwa n-numru ta' Derek Meets. Mela, Herman Greg, that was quite a mouthful. I'm getting better at it. Palmat lek. About time. Episode 160. Kważi 170. Ma kifat lek da beda bħala proġett pjuttost informali u pjuttost kazwali mal-Waze, insomma, u zeċ teħbi pora. Insomma, b'xumot għadnaw. Mela, ħabib tijaj, kif inti l-ewel netta? Tafint, għajjien stress. Għandu nuqqas ta' rqat, nuqqas ta' holidays, nuqqas ta' kollox, imma le għal raġun. Dik hija l-ħajja ta' editur. Il-ħajja ta' naħseb ġurnalist, u mbagħad meta tispiċċa editur tispiċċa dak kollu li l-ħassis kollha timmultiplikhom b'100. Għadek tħossa, għadek emozjonalment għada, xorta, peace fuqek. Bil-fors, John, jekk ma tibqax peace fuqek bħala editur. Sewa. Then you should look for another job. Sewa. Ġifieri part and parcel. Bil-fors, għax inti għandek fl-aħħar mill-aħħar nis jgħidulek imminti tara kollox, taqra kollox, impossibbli li taqra teditja kollox. Ġifieri din tim, imma dejjem ħajkun hemm affarijiet li spiċċaw jiġu kultant ippubblikati u hekk tajt, hemmhekk forsi misnaħadna angolu partikolari. Hemmhekk immisna kontatjena tal-persuna, u bat ovvjament tiddiskutija mal-edituri l-oħrajn. Imma fl-aħħar mill-aħħar l-editur, speċjalment fil-pożizzjoni li għatjena, responsabbli ta' kollox legalment, etikament. You were the buck stops. Fl-aħħar mill-aħħar. Ġifieri jekk inti tieħu azzjoni kontra organizzazzjoni tal-aħbarijiet, ħafna drabi l-editur in chief ħajalaħħa. Semmejt li tim. Mela, inti l-editur, mbagħad inti għandek edituri ta' jien għandi mbagħad l-online editor li huwa Bertrand Borg, il-print editor huwa Anthony Manduka, ilu fil-professjoni għal numru ta' snin, u news editor il-Diana Cacciatolo. Diana hija Irlandiża, waħda mill-ewwel affarijiet li għamilt meta ġejt appuntat editur, jiena editor in chief, kont appuntajt il-Diana, ġejja mill-BBC Diana, żewġa wieħed Malti, u jiena ħassejt dak iż-żmien li bl-esperjenza li kelli bżonn xi ħadd li anka li jiċċallenġjani f'dak li nagħmel. U għalhekk naħseb nimxu tajjeb għax jiena ma rridx jesmen madwari, jiena rrid nies li letteralment jgħidu li uj, għamil spalla. Le, ma naqbilx miegħek li għandna. Ikollkom ħafna minn tad-disgwiti. Kuljum.
kull jum, kull filgħodu war nofsinhar fil-għaxija fuq it-text message filgħodu. Mhux taf xejn tajjeb, il kollu hemm naħseb dawn il-konflitt tal-idejat. Imma jekk editur jgħid ħa nagħmel dak li rrid jiena, alright, fl-aħħar the buck stops with me. Imma jekk editur jgħid li ngħid jiena u daqshekk, ħajkollok problemi kbar. Biżjed minn 20 sena esperjenza ISS joffru għażla kbira ta' dwal, plakek, switchijiet u aċċessorji elettriċi ta' kwalità. Li jgħinuni nsib dak kollu li għandi bżonn għal dari u għal familti, żuruhom ġewwa x-showroom tagħhom l-imrieħel jew inkella fuq ess.com.mt. X'inhu ma l-skill set li jagħmlu editur tajjeb allura? Dak li hu li għamel ġurnalist tajjeb, ġifi fl-aħħar mill-aħħar editur irid ikun ġurnalist seasoned, xi ħadd li ilu għalija numru ta' snin u snin twal idealment. Irid ikollok kemm paċenzja u kemm nuqqas ta' paċenzja kważi. Tkun multitasker, tkun qed taf torganizza għax ħafna affarijiet jiġru fl-istess ħin, ġifri jiena llum f'temp ta' sija kelli kwistjoni legali, kwistjoni ta' politika, kwistjoni ta' editja editorial, kwistjoni ta' qed nirranġa żball fuq il-website tagħna, qed niddiskuti mal-managing director tagħna fuq il-kwistjoni tal-staffing, problema oħra. Ġifieri, u dak kollu f'temp ta' sija, ġifieri taqbes minn ħaġa għall-oħra, imma li għandu sabiħ ukoll li il-ġurnata ttir, John. Ġifieri, tidħol fil-għodu, kultant ngħid saru l-4, 5, 6. Allura, imma li ħaġa importanti huwa li tkun responsabbli, tisma' n-nies, tkun empatiku man-nies, tkun you have to be forceful, imma dejjem respectful. Mela, naħseb xi ħaġa oħra li hija probabbilment sabiħa sejjer nassumi hija illi meta jkun hemm storja ta' interess nazzjonali qed tiżviluppa, ħafna drabi intom tkunu f'nofsa. Ekku. Issa dal-aħħar kien hemm din l-istorja ta' Clayton Bartolo, Amanda Muscat, Clint Camilleri, kien hemm dan id-drama li qed jiżvolġi, mbagħad daqqa waħda il-Prim Ministru filli qed jgħid lil daw mhux se jkeċċihom, u mbagħad ħareġ fuq l-qadba ta' Kastilja u qalilna wara li rajt dawk li kitbu Times jew il-mistoqsijiet li battulu intom, eleġġejt li lil da ħankeċċih. Tina ftit il-kuntest tal-istorja min-naħa tagħkom. Aħna għandna numru ta' ġurnalisti li qegħdin huma speċjalizzati f'ċertu areas. Jiena f'għandi Neville Borch huwa l-fact checker. Tana għamilna proġett aħna maliju li tagħmel xogħol huwa li John Malija għal li x-xemx mhux vera titla' minnaħa u minn oħra u aħna nagħmlu l-fact checker fuqha. U mbagħad għandi numru ta' ġurnalisti on the ground, u mbagħad għandek f'dal każ għandna lil Jacob Borg li qegħdin letteralment dan għamlu proġett internazzjonali ma' organizzazzjoni bħal OCCRP fejn dana letteralment nħalli jaħdem ar rasu. Il-Jacob, kull ma jgħid li isma' għandi bżonn ġimgħatej jiddejaqnix, ħanaħdem fuq da għandi ċertu data li laqqas jien żgur ma kapaċi nagħmlu dal-affarijiet. Allura li jagħmel ħafna drabi huwa ikollu source, ikollu ċertu data, ikollu ċertu numri, jagħmel 1+1 u joħorġu id-dettalji. F'dal każ li ġara ta' Clayton Bartolo għamilna ġimgħatejn nisimgħu l-ewwel tal-Uffiċċju tal-Standards Commissioner jgħid li il-mara tal-Ministru kienet ħadet job li ma kienx taħdem għalih jew ma kienx kwalifikata għalih, insomma l-istorja nafuha. Mbagħad waħda niskopru li hemm issues oħra. Jiena smajt kont naf li Jacob kienet jaħdem fuq da, ma kellux biżżejjed informazzjoni għax aħna nippruvaw nivverifikaw mhux darba darbtejn ma jklet darbit hekk jista' jkun. Jacob kienet jibgħat xi domandi, ħafna drabi. Ġifieri Jacob kien qed jirċievi l-informazzjoni minn ximkien illi jista' jkun hemm iktar x'jingħad dwar din l-istorja. U mbagħad Jacob beda jgħaddi l-mistoqsijiet lill-Prim Ministru. Ekku. Essenzjalment. U din il-ħaġa lill-Prim Ministru allarmat, qed nifhem sew? Ekku. Sewwa. U il-Prim Ministru ikkorresponda magħkom? Le, aħna l-ewwel darba li smajna b'dan l-allarm, sa jiena editur, jiena nisma' minn bejn kien hemm lajdu ta' over the weekend isma'
il-Time se jkollhom storja kbira. Jina b'nazzjoni kont imsiefer weekend li għaddew bdejt nisma' miż-żewġ partit, isma' apparentament għandkom storja vera kbira għandkom. U jina qed ngħid. U inti qas kont ġifieri familjari. Kelli dejja ma bdejt ngħid isma' we're still tying the loose pieces biex nġibuha bħala storja ġifieri. Imma di John tiġri kull ġimgħa. Ġifieri kollok storja fejn literalment. Għadha ċitanti għalik jew? Kieku mhux eċitanti, kieku m'għadniex hawnhekk wara 28 sena. Ġifieri ġurnata bħal nhar it-tlieta fejn tqum filgħodu ħadd tidħol l-uffiċċju tajt bħalissa dejjem minn għandna fażi fejn jew kulħadd sik, jew kulħadd imsiefer, kulħadd tafint ġej il-miliet. U filli ma jkollokx storja mbagħad tinfaqa' storja bħal di u tipprova tara tiġrija mal-ħin, tkun preċiż f'dak kollu li qed tirrapporta. Huwa ta' soddisfazzjon. Huwa ta' soddisfazzjon li l-medja da kapaċi ġib ċertu bidla fis-soċjetà, fil-ħajja politika, naħseb dik importanti. Naħseb li l-medja tagħmel ħafna impatt f'dak li jiġri fil-politika b'mod materjali. Ġifieri meta tħares li l-politiċi anka kbar ħafna li ma konna nemnu qatt li ħajspiċċaw mill-politika jenna f'Joseph Conrad. Il-medja kellha naħseb li prem roli jena fil-verità. U anka il-trend ta' kif qed jivvutaw in-nies. Naħseb il-medja mek għandha wkoll rwol il-fatt li t-tribaliżmu qed jonqos. Naħseb ġej ukoll mill-fatt illi qed ikun hemm ħafna iktar spazju biex il-medja tagħmel rapportaġġ li jkun iktar ngħidulu oġġettiv. Żur Vinja Capricci by Abram ġewwa Għawdex għall-lifjen ġobnijiet laħmijiet imbejjed kif ukoll wieħed mill-whiskies favoriti tiegħi il-Jericho tal-Lost Distillery. Idħol www.vinjacapricci.com. Kien hemm dan is-suspett illi Amanda Muscat kienet ingħatat kickback ta' madwar 50,000. Korrett? U dik kien xi ħaġa illi l-FIAU kienet qiegħda tindaga u b'xi mod, ovvjament tista' tgħidli kif, waslet għal widnej Jacob Borch. Naqblu? Ekku. Minn hemmhekk imbagħad x'jiġri bl-istorja tiġi għandkom u mbagħad x'tagħmlu? Aħna sa dak il-ħin konna għandna nqas biss irriġinja l-istorja. Għax dik li ġara kien il-Prim Ministru li qal isma' aħna batnilu domandi qed nassumi. Il-Prim Ministru antiċipakom ġifieri. Ekku, aħna ħriġna l-istorja 3 sigħat wara li qal il-Prim Ministru li batnilu l-istejjer. Aħna konna għadna qed naħdmu fuq l-istorja sa dak il-ħin. Jacob kellu diġà ħafna informazzjoni imma kemm literalment kien fadallu ftit dettalji, fact checking, għax ħafna nies jaħsbu li aħna qbdu noħorġu fejt bla doċ u Jacob huwa pitma ħafna. U għalek huwa ġurnalist tajjeb li fl-aħħar mill-aħħar ikkonferma dak kollu li meta inti għandek rapport tal-FIAU li qed jgħid li l-pulizija għandha tindaga dak sinjali xi ħaġa serja. Nixtieq nagħmel eloġu ħafif fuq Jacob Borch. Jiena ma' Jacob Borch kont sifirt u kont mort, insomma konna ħadna xi training mal-OCCRP u konna naħseb ma konniex 50 ġurnalist fil-kamra. Is-sena li għandu dak il-bniedem, biex huwa bdew ituna l-eżerċizzji. Speċjal pereżempju juruk aeroplan, juruk il-number li kollu fuq it-tail, jgħidulek 6 minu dak l-aeroplan. Jacob Borch, u Matthew hi. Inkredibbli, ġifieri kienu. Li ma Matthew? Caruana Galizia. Masterclass, u jiena għattim bejt inħossni 007, bro. U jekk ngħidlek hekk, insomma. U apparti li hu bnidem divertenti ħafna, sirt nafu ukoll. Ma nafx għax rajdik, divertenti to a point, naħseb jekk tkun qed timpjega, naħseb li huwa pjuttost bnidem tal-punt. Tal-punt, le, tajjeb, aħna għandna tim tajjeb ħafna llum, John. Il-ġurnalisti dejjem inti ħajkollok nies li ħajibqgħu, nies they feel burnt out, tiġri il-ħin kollu di. Nies li jgħidulek irid naqla żjed flus, u ma ntihomx tort għax f'ħajja ġurnalistika ma tidħolx għall ġurnaliżmu biex tagħmel il-flus żgur.
Ma għandi team pjuttost tajjeb illum għandna Mark Lawrence, Sara Karabot, daw n-nies li huma nies ta' ċertu stoffa. U vera jħobbu l-mestier tagħhom, Bil-fors. Meta kellem il-Mark dejjem entużjast, meta kellem il-Jacob dejjem entużjast, hemm parti tal-istorja li minix qed nifhimha eżatt. Mela, di qed jingħad li ħadet kickback ta' 5 jew li allegatament ħadet kickback ta' 50,000. Però da Anjoli qed jgħid skont il-PQ li wieġeb il-Ministru tat-Turiżmu dak iż-żmien, kien hemm miktub illi Anjoli kull maħa kontratt 20,000. Għalfejn Anjoli qed jibgħatilha kickbacks biex l-FIU x'irraġunat għandna idea? Sissat, dak id-dettalji li għandna. Semmek għandna. Minn dak li pubblikajna iva sa jista' jkun li qed naħdmu xi ħaġa behind the scenes, imma id-dettalji li għandna sissa ħriġ. Jista' jkun jew hekk hu. Issa Answer the question! Inta ġurnalist, John. Tipprova tuħu ċans fil-ħajja trid. Għatfadal iktar, pero taħseb x'insiru nafu dwar il-ġeja ta' Clayton u Clint? Il-problema hija tant kien smajna stejjer ta' nepotizmu, ta' ser sfaċċat li kultant nibda ngħid meta ħatiqa f'di. Jinkun naħseb li. Imma dak li qed tisma' jidwi through the grapevine kif jingħad. Hemm iktar x'insiru nafu? Onestament, għadni ma nafx. Għadek m'intix. Jekk kellimni forsi 4 ijiem oħra, kapax ngħidlek xi ħaġa differenti. S'issa għadni ma nafx. Bis-serjetà. Mela, il-fact checker tiegħi qed jikkoreġini ħarira tiegħi li the arrangement was formalized last year with Anjoli being put on what a tourism ministry spokesperson described as an all-inclusive remuneration of 20,000 euros per annum. Però jekk tfittex il-PQ tal-mistoqsija ta' Mark Anthony Sammut insejt minn weġiba, jidir li minn weġiba ta' xifem li dan il-20,000 euros kien per annum, però il-kontrat kien ta' sena. Korreġini, jekk hemm bżonn. Mela, taħseb li kellna nistennew li Times biex Clayton Bartolo jitkeċċa jew għalik kien hemm biżejjed? Jiena li juri li kemm importanti r-rwol tal-medja. U nitkellem fuq il-medja indipendenti hawnhekk li tagħmel xogħol ta' investigazzjonijiet ta' li letteralment qed tħallas ġurnalist inti biex li prova jara xemm wara l-kwinti li qed jinħeba. Ġifieri jekk għandniex nistennew żgur li le, imma sa il-Prim Ministru kien jaf jew ma kienx jaf. Dika xi ħaġa li għamilni aħna f'editorjal saqsejnija f'editorjal. Il-Prim Ministru tiegħid li sar jaf il-ġimgħa l-oħra. Jekk vera sar jaf il-ġimgħa l-oħra u aġixxa b'dak il-mod, credit to him li aġixxa mill-ewwel. Issa ħafna nies kritiċi jgħidu isma' għaliex m'għamel xejn meta ħareġ ir-rapport tal-Standards Commissioner ukoll. Xbaj taħdem mid-dar jew ġo xi kaffetterija storbjuża, mela mhux tiġi saħdejn għal business labs, post ċentrali, kwiet sabiħ u li fih tista' tagħmel użu minn hot desks, uffiċċji, boardrooms li trid. Tista' taqbad u tfetx fuq l-adba mingħajr ma tafżal il-ħadd u serraħ rasek li żed inqeda. U jekk titlaq 4 minn nies jew 40 se joħorġuk ta' nies. Business labs, xittit aktar. Dak il-mument meta ħarġ ir-rapport tal-Standards Commissioner u sirna nafu illi Clayton ta' dan ix-xogħol il-persuna li kienet qrib ħafna tiegħu u mbagħad provaw jaħbu l-fatt li ħad tibqa' taħdem miegħu ta' parsi għamlet kuntratt mal-ħabib, fl-aħħar mill-aħħar ma kellix il-kwalifiċi, fl-aħħar mill-aħħar dak ix-xogħol ma mlitux, biex ta' meta sirna nafu dawn l-affarijiet kollha. Għalik kellu jirriżenja, kellu jitkeċċa? Jiena personalment hekk naħseb hemm ċertu accountability. Jiena dejjem nibda ngħid kieku dak l-impjegat tiegħi u battu jagħmel xi ħaġek, mhux ittajru l-barra. Mela kif għax ħallas it-taxpayer jibqa' jagħmel li jrid. Għalik l-accountability. L-accountability u tnaraw wis eżempju ta' nepotizmu, tribalizmu tal-bisaw. U fil-fatt, meta niftakru, kienet minn għalija di shift li oriġinarjament kienet għamlet l-istorja. Fuq il-standard, fuq l-ewwel każ iva. Fuq l-ewwel każ, u mbagħad ġabara Kassola. Għax Kassola għandu attiv Kassola. Titxajtu x'attiv Madonna l-raġel ta' 70 sena jew kemm għandu. Ħafna drabi fis-7 ta' filgħodu l-ewwel text message nirċievi minn Antarnil li jiena ikun bata l kulħadd ta' ġifieri ma attiv li jew
ovvjament ħarġi statement li huwa ammirevoli 3 xhur wara elezzjoni. Ejja, u anka li huwa interessanti li u kellu ħafna x'jaqsam ma' dil-istorja żgur, anka mal-istorja ta' Ġustin jidir li u kien rasaq l-Standards Commissioner ukoll, u jidir li anka ta' Rozjen, biex ta' minn barra l-Parlament ukoll kien verament effettiv. Mhux kulħadd jista' jkun effettiv, John. Kulħadd jista' jkun effettiv. U mela. Għalfej ma ħadd ieħor m'għandux da tip ta' riżultati. Taħseb illi tajna qalbna x'inhi s-sitwazzjoni. Ħafna nies qataw qalbhom. Ma kemm irresqulek naqra l-mikrofon tiegħi. Mela, hemm ħafna nies. Laqta naqrak il-mistoqsija, qed insaqsik il-mistoqsija, da sejr. Jien naħseb li hemm ħafna nies litteralment din jgħidu there's no point. There's no point to complaining għax ma jinbidel xejn. Min kollox, John, jgħidu hekk, kemm irdu fuq il-bini sfrenat is-salvaġiżmu l-ambjentali li għaddejjem barra u ma jinbidel xejn. Għalfejn ma jinbidel xejn taħseb? Għax naħseb il-flus u aħna dejjem ngħidu li kulħadd igerger, imma mbagħad jekk narawk nistgħux nagħmlu daqsxejn flus on the side, għaddar tagħna biex intella 5 solari plus 1. Ma mux l-rwol jinasib il-bnidem kollu hekk. Ma naħsibx li għax aħna Maltini u ġej. Jinasib il-problema hija li l-istat jinċentiva dak it-tip ta' negozju. Bla dubju, ġifieri allura jien ma nistax nifhem onestament bħalissa għandna online poll, ġifieri fejn nistaqsu n-nies jekk għandhom jinbidlu local plans. Lej li ma għandhom iqelbu, mxi 93% din jgħidu lej l-ambjent, għandna bżonn nieħdu ħsieb l-ambjent. Żgur Alla, jiena kważi konvint li jekk jinbidlu il-local plans issa biex jaġevolaw iżjed bini. Perswas li speċa dak kieku jkun it-tir. Però hemm speċa din id-dilema tal-individwu għax fl-aħħar mill-aħħar aħna min qed jgħid ejja nbidlu local plans. Fil-verità x'inhu jgħid? Qed jgħid jekk ħanbidluhom biex kollna inqas żvilupp, ġifieri il-plottijiet li s'issa għadna ma żviluppajniex naraw li minnhom nistgħu nneħħuhom mill-iskema biex ma jiġu żviluppati. Imma ovvjament ħajkun hemm ħafna nies li jgħidu ma ta' dawk le. Imma fl-aħħar mill-aħħar parti kbira mix-xogħol tal-politiku hija li jieħu deċiżjonijiet ibsin. Semmi li ma politiku ħa deċiżjoni ibsin f'dal-aħħar ftit snin. F'dan ħafti snin le, ma per eżempju reċentament, nasib issa qabel ma ġejna, konna nitkellmu per eżempju meta l-gvern daħħal il-VAT. Jiena niftakaru, kien hemm teżista snin u kien hemm biża u kien hemm antipatija u rabja, meta l-gvern għalilna daqshekk pejjibtu ġewwa. Niftakar kont immur restorant ma' missieri sakemm qed nistennu l-pizza ġej qabdu sigaret. Ma John, di bħal ta' traffic. Kulħadd jeqred fuq traffic. Kulħadd. Eżatt, dini. Aħna preparati nagħmlu xi ħaġa biex ma jiena ġejt hawnhekk bil-karozza tiegħi llejla. Jien parti mill-problema. Issa il-gvern xogħlu li bħalma qalilna isma' ma tistax pejjeb ġewwa, ħajkollok tilbes is-seatbelt, ħajkollok tuża l-cash register. Parti minn xogħlu jgħidlek isma' bro, għandna jekk ħad tuża l-karozza, l-liċenzja ħad tkun 10 darbit iktar, issa f'idejk. U għandu l-gvern ukoll jippromovi iżjed mezzi alternattivi ta' trasportu. Ma insomma, da' affarijiet li tkellimna fuqhom kemm il-darba. Taħseb li xi darba ħanaslu għaliha? Ma naħsibx le. Le, għax naħseb li... Ma l-affarijiet oħra wasalna. U forsi għandna bżonn nibdew naħsbu li jiena li jiddispjaċini li kien hemm il-Gvern Laburista li jitla b'maġġoranza fenomenali għal darbtejn l-darbiet. Li kellu ċans jieħu ċertu deċiżjonijiet ibsin għax xorta ħajrbaħ l-elezzjoni li jmiss. U ma għamilhomx. Anzi, kważi għamel bil-maqlub. Kiku f'didja ideali, Gvern Laburista illi kellu dik il-maġġoranza li qatt ma rajna bħala fl-istorja tagħna. Min fejn kellu jibda biex itejjeba s-soċjetà taħseb? Jien naħseb dejjem kollox fl-aħħar mill-aħħar sa klixe, nibdew mill-edukazzjoni. Qed nitfgħu l-flus l-edukazzjoni ma mhux ittaħdemu. Fejn hu l-critical thinking? Qed nagħmlu critical thinking l-iskejjel? Qed nibdew għall-inqas minn qeta żgħira nagħmlu lin-nies x'inhi d-dinja barra minn Malta.
jew qed nagħmlu lin-nies litteralment biex ikunu jisom robots. U moħħna fl-eżamijiet biss minflok nipprovaw nagħmlu l-itfal biex jaħsbu u biex jargumentaw għax il-problema li għandna hija waħda minn daw. Jiena u inti naqblu forsi f'60% l-affarijiet ġon għax nafek, hemm 40% forsi ma naqblux. Imma nistgħu niddiskutu ma' xulxin u nargumentaw ma' xulxin b'mod ċiviku. Illum il-problema li għandna ħafna tajjiru kulħadd iwerzaq fuq media soċjali, nuqqas ta' rispett għal mod kif niddiskutu. Jifieri dik waħda mill-ikbar problemi. Jiena l-Gvern Laburista qatt minn ħanaħfirlu fuq il-freġġu ambjentali li hawn tal-pajjiż. Għax seta' jagħmel xi ħaġa u minflok jgħid isma' provajna naraw se nagħmlu bil-bini għall-inqas nagħmlu minn kollox biex nirrestawraw l-antik u nifqu fejn aħna lex għamilna minn kollox biex nipprostitwixxu kull binja li hawn u nagħmluha 5+1 u hekk. Jiġifieri dik plus naħseb l-ixju tal-nepotiżmu. Nepotiżmu semmejt il-ħafna di tal-nepotiżmu tweġġak. Dejjem eżistiet, John, dejjem eżistiet. All right? Imma daw għamluha fuq l-steroids. Literalment u ktibniha wkoll, ngħidu l-affarijiet ktibnihom editorialment li għalli kollok party membership u tik il-kwalifika biex tkun chairman u hekk ta' parta entità u hekk hija naċċettabbli. Naqblu. Mela. Qed tgħidli Clayton kellu jġor ir-responsabilità ferm qabel ma ħarġet l-istorja tagħkom u fil-fema tiegħek kellu jirriżenja minn jeddu jew kellha jitkeċċa. Clint Camilleri? Hemm l-istess ħaġa u dawk clearly kienu nkaħuzu ngħidu hekk. Ġej għalik Clint Camilleri. U issa nitkellem fuq Clint Camilleri, sejn Clint Camilleri naħseb qatt ma wieħed mill ministri li qatt ma kellimt. Imma l-fatt li għalija għandna xi ħadd li huwa nassab, le mhux kaċċatur, nassab. Jieħu ħsieb il-leġiżlazzjoni. Tiċċekkja waħda Ġiljan. Il-leġiżlazzjoni fuq il-kaċċa u hekk, I mean, come on. Jien niftakar meta kont korrespondent, nikteb korrespondent għal-Deutsche Press, meta kont semmejtilhom in passing di dawn faqawit qalu nibatunna storja x'din id-design ħerdu fuq. Ġifieri li qed nirraġunaw b'dan il-mod, ġifieri nibdew minn hawnhekk. Issa naħseb li għandu forsi fortes oħrajn u hekk imma come on. Issa għandna limitazzjonijiet fil-kabinet, naħseb hemm limitazzjonijiet kif dejjem kellna fil-kabinet. Limitazzjoni ta' talent tgħid? Iva. U taħseb li għalhekk ma jridx forsi jwarrab il-nies bħal Clint Camilleri li by the way huwa nassab kellek raġun. Jista' jkun u ġifieri ifhem, jien nitkellem ma' ħafna nies mill-gvern bħalma nitkellem ma' ħafna nies mill-oppożizzjoni. Għalli hemm problemi ta' talentu. Gravaw matul is-snin taħseb? Inti lek 120 sena daw tinteraġixxi magħhom dan nies. Naħseb iggravaw għax illum ftit nies iridu jitlu fil-politika, u tihom tort. Ġifieri jiena wieħed minn dak li naħseb li il-politiċi għandna bżonn ħallsuhom ħafna iżjed biex vera nġibu nattrattaw daqsxejn iżjed talent lejn dan il-professjoni. Għax ħan nispiċċaw bla politiċi. Huma stess jiena ċertu ministri jgħidu li timmu noqgħod hemmhekk. Kull fejn u kulħadd jaqlali. Again, back to critical thinking, għax ma nafux nikritikaw b'mod deċenti. Il-ħin kollu. Ġifieri naħseb hemm il-kwistjoni tal-flus, hemm il-kwistjoni tal-medja soċjali fejn kulħadd illum għandu vuċi, hija tajba li kulħadd għandu vuċi, naħseb li nikkundanna di, imma l-lum spiċċajna f'estrem ieħor fejn kulħadd iwerzaq u jgħajjat u b'mod dispreġġattiv u trolls illum kapaċi jkissruk, John. Inti naħseb tiffaċċjahom ukoll? Jiena nifaċċhom ħafna trolls. Jew ma nafaċċahom xejn għax ma nagħtix kasom, ġifieri. Għandi assolutament dieta stretta ta' kummenti, speċjal ġin qed naqra l-kummenti biex nara isma' dal-video kif sejjer, kif intlaqa. Però kien hemm momenti fejn kont pereżempju nċempillhom hekk. U sirt naf li ħafna minnhom huma nies li jew ma naqra beżana pereżempju għax jaħsbu li jiena xi kiesa qed nipprova b'xi mod nimmina l-partit tagħhom. Biex kienu jkunu qastrambi kultant il-konverzazzjonijiet. U mbagħad wara żmien iddeċidejt isma' daqshekk tajt kasom dan il-kummenti. Ovvjament jiena
nkun ġagbin, nkun faċċol jekk ngħidlek mhux imnalla teżist il-medja soċjali, għax jiena bnejt li l-karriera tiegħi, il-personaġġ pubbliku tiegħi, il-kumpanija tiegħi, kollox fuq l-evoluzzjoni tal-medja soċjali. Għalija li m'hemmx gatekeepers li marreċ imurant il-PBS u ngħidilhom isma' nagħmel dal-programm jekk jogħġbok u nota attenzjonajtijiet u tinkwila. X'għad li għandi dak il-vantaġġ. Huwa tajjeb ħafna, żgur. Imma li qed jiġri bit-trolling ukoll, John, li ħafna nies fil-ġurnaliżmu speċjalment. I know people who have been driven out minħabba il-trolling li kien hemm, it-tajjir. U meta tkun għandek żgħir, huwa diffiċli. Jiena llum ilha ħafna fil-da, so you grow a thick skin. Jasal żmien kultant tibgħid worth it imma da jaqlawlek kollox u tajjir u l-miżinformazzjoni. U nibda ngħid kieku meta dħalt 28 sen ilu. Sib din it-tip ta' arena ta' gladiaturi, tibda tgħid kont insalva fih, naħseb meta dak iż-żmien meta kont għadni żgħir. Għasa kont nsiba diffiċli. Però reċentament kont qed naqra pereżempju l-ktieb ta' Dione Burch, ta' Libertà Medda. U meta bdejt naqra biex kien jiġri fit-tmeninijiet, fis-sebgħinijiet tmeninijiet, fej letteralment daw kellhom teddida ta' violenza kważi kontinwa bejniethom. Naħseb iktar dak iż-żmien jien li fej kienet tkun palpabbli. Taf li naħseb, le, hemmhekk kienet b'mod meta toħroġ fit-toroq. Illum, memżon toħx fit-toroq, tiftaħ il-laptop u tara l-istess gwerer. U ma targeted lej individwi privati kultant. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klijenti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. Jien niftakar Michael Testa jirrakkonta. Michael Testa kollega tiegħi 100 sena ilu u kien preżenti jimkien mar il-meeting tal-Labour Party hemmhekk fil-Belt u għandi niftakar mar wieħed fuq minnu kriminal magħruf dak iż-żmien u lil Michael qallu isma' minni tmux lura l-uffiċċju llum. Qallu għaliex, qallu inti nirrispettak isma' minni, tistax tmux imkien ieħor forsi. U mbagħad hawn min jgħidlek li kienet spontanja, żiggi spontanja. Ħarqu għat-times għax kien jaqbillhom hu. Kien żmien imdemmi. Kien żmien ikraħ u naħseb dak li ġara dak iż-żminijiet jiena għalhekk probabbli spiċċajt ġurnalist ġonna, spiċċajt letteralment nara dal-affarijiet dak iż-żmien l-aċċess li kellna t-televiżjoni. Missieri kien jiġi jgħidli isma' aqra tallem l-Ingliż billi taqra t-Times, ġifieri. Missier kien attiv politikament? Le xejn. Ġej minn familja, working class, spiċċajt journalist by accident, ġifieri. Imma dak kien it-Times biex titgħallem l-Ingliż. Dak iż-żmien speċi isma' ara l da u ara x'inhu għaddej għax tajjeb li tkun aġġornat il-kelma. Imma mbagħad spiċċajt naħseb ġurnalist għax fuq ċertu affarijiet kien hemm il-kwistjonijiet ta' tmenijiet li niftakarhom. Jien għandi 54 sena. Għandek il-kwistjoni tal-Unjoni Ewropea. Dak iż-żmien meta dħalt jiena kien Alfred Sant Prim-Ministru. Allura tħossok kont imqanqal fuq is-sitwazzjoni. Allura politikament għam dawn l-affarijiet għaddejjin, I feel a passion, you can be part of history u għalhekk dħalt bħala ġurnalist imma spiċċajt hemm by accident. Mela, ħammur l-ura naqra l-istorja ta' Clayton, Amanda, Clint u Robert. Taħseb li b'ximot Robert ħa pjaċir li ħarġet dell-istorja, li kellu bżonn li b'ximot il-da Clayton iwarbu l-em għal-istorja, di istorja tajba. Minni nixtieq nkun naf risposta, għax m'għandix idea li naf sa fejn naf jien kemm Clayton u kemm Clint Camilleri huma alleati tal-Prim Ministru le. Mill-li nisma' jiena dik hija sitwazzjoni. Allura għaliex għandu jieħu gost b'dan il-mod. Jew forsi għadna ma nafux l-istorja kollha. X'tinsiex li Clayton Bartolo tkeċċa mill-Partit Laburista wkoll. Ġifieri onestament, at this stage m'għandix informazzjoni oħra. Issa kapaċi nitkellmu 4 tiem oħra, Ġonu, ta' ngħidlek le kelli żball. Ġifieri dan nirrekordjaw illum x'inhi d-data 27. Diffiċli għalina.
Fast forward, 27. Xaħġa. Għallot fuq, fact checker. 28. Ġifiri, kapaċi jimbidlu mill-lum għallada. U ħafna drabi jek tiġri l-istejjerek jiġru. Ġifiri, jek tajd li kellu xaħġa, kien jaf xaħġa oħra, mandiċ idea. Le, speċal l-analizi ħafifa tiegħi li kien hemm ċertu rabja madwar dil-istorja. Kien jeħtieġ fall guy, u naħseb bej Clint u Clayton, naħseb Clint għandu ċertu qawwa fawdex. U naħseb hemm dik il-tip ta' qawwa li hu ma jistax joqgħod daqshekk mingħajra. Jista' jkun. U kellu had to cut his losses kif jgħidu. Intom kontu fuq quddiem għal ħafna stejjer. Reċentament kien hemm il-Vitals, pereżempju, li kontu tirrapportaw ħafna dwarha. Però nixtieq nibda mit-2019 fej qisu il-pajjiż fil-fema tiegħi laħaq tal-preċipizju u beda jitgerbeb. Fi-2019 intom eleġġejtu li toħorġu storja f'Ottubru kienet, id-data preċiża kienet is-6 ta' Ottubru. Fejn toħriġtu dil-istorja li ġaret il-pajjiż kulħadd jibda jgħid naħseb dak jew naħseb dak. U l-artiklu kien intitolat Businessman is among Daphne Caruana Galizia murder suspects. Nimmaġna li inti kellek rwol fl-għażla ta' jekk dan l-artiklu joħroġ jew le. Għalfej fl-aħħar mill-aħħar iddeċidejt li toħorġu. Naħseb dik waħda mill-iżjed stejjer diffiċli li qatt ktibna. Ktibt jiena ma' Jacob dika. Dik kienu Jacob għamilna xahar u nofs naħdmu fuqha, niltaqgħu ma' nies differenti. U rrid noqgħod xi attention ngħid John għal raġuni waħda x'hemm dikri tal-qorti fuq il-każ ta' Jürgen Fenech, ġifieri ħanoqgħod attent ħafna xi ngħid għax kieku imma jasal mument naħseb fej il-medja jkollha bżonn to push the boundaries biex toħroġ il-verità, biex jiċċaqalqu n-nies biex dak li jkun jaġixxi kif suppost tagħmel żmien ilu. U meta jasal mument fej qed tinduna li tissuspetta li jekk mhux se tagħmel xejn il-medja ma ħejġri xejn. U mbagħad ittieħu bħala editur you have to make a call. Jgħidlek x'jgħidlek l-avukat, tagħmel għażla li jekk tippubblikax storja jew le. Issa dejjem trid tagħti għajnek toqgħod attent milli ma tfarrakx l-organizzazzjoni legalment. Ara uġet nifmek sew, ġifieri fil-bilanċ kien hemm f'moħħok għall-inqas kont qed tissuspetta li kien hemm il-possibilità illi kellna xi suspett dwar persuna ma kont qed tinkwieta li jekk inti jew l-organizzazzjoni li inti tirrappreżenta ma titfax ċertu informazzjoni fil-pubbliku jista' jkun li l-istorja tindifen. Li titoqgħod attent li jiena dik il-biża li kelli. Issa, l-istorja ta' Daphne komplessa ħafna, nemmen li għadna ma smajniex kollox, nemmen li... Tajt għadna ma smajniex kollox fl-ima sens. Jien naħseb li apparti d-delit kien hemm attentat ċar ta' cover-up. Għal min għamel minn kollox biex ma toħroġ il-verità dak ħajħallas, jew le. Xina nixtieq nkun naf. U hawnhekk ħassejtni jiena bħala kemm editur u kemm insertajt dik kont għandni kemm ġejt appuntat editor-in-chief u b'daqqa tinżel l-istorja. Kemm kont ilek editor-in-chief inti? Meta nqalad dik 6 xhur. Ġifieri, u spiċċa qed tieħu deċiżjonijiet kbar. Kemm dom taħsibha? Dik l-istorja domt mill-inqas xahar. Għax domna bdejna jiena u Jacob konna niltaqgħu ma' nies differenti, tismanni tara min għandu min qed jgħidlek il-verità, min qed jipprova jiżvijak, min qed jipprova jagħmel minn kollox. Dik interessanti. Biex iwaħħalha fuq dak u fuq l-ieħor, ifhem issa għadna attenti kemm jista' jkun, ovvjament dawn mhux affarijiet li twaddabhom bla doċċ. Tista' tispjegalna
kemmi komplikata dik ix-xibka ta' nies li jibdew jaddulek l-informazzjoni għax in-nies il-pubbliku li konsma mbagħad l-istorja tal-aħħar vera m'għandux idea u qed ngħidlek hekk għax jiena meta dħalt naħdem fin-newsroom mal-Lafin Malta l-ammont ta' informazzjoni li kienu jadduli biex ngħaddi għal dawn ngħaddi għal ieħor u fil-bidu kont niġi vera perpless, għalfej. Għax l-iktar nies illi jaddulek ħmiċ fuq per eżempju xaħat fil-Labour Party u ma nies mill-Labour Party. Bla dubju. Għaw xed jiġri, speċ Twilight Zone, ma bdejx nifhem xed jiġri fil-bidu. Mbagħad tibda tifhem il-politika li qed tiġri wara il-politika. U allura naħseb ikun interessanti li tispjegalna intom meta tirċivu biċċa informazzjoni, il-konsiderazzjonijiet li tkunu qed tagħmlu dal-fejn jgħaddieli. Bla dubju, tara l-ewwel qed minn fejn ġej. Is-sors huwa kredibbli jew le. Li minn fejn ġej x'interessandu. Għaliex mhux ma marx għand xi ħadd ieħor għaliex mhux qed jinforma t-tali li huwa suppost in charge mill-investigazzjoni jew tibqa' tara kollox. Imma li rajna f'dak iż-żmien, f'dak il-ftit ġimgħat kienet xi ħaġa tal-films. Speċajt infatti ktibt play jena fuq il-affarijiet li ġraw fuq din il-kwist. Fuq They Blew Her Up żgur li ħanitkellmu. Għax huwa sabiħ dan in-nexus ninħoloq bejn it-teatru u l-ġurnaliżmu. Imma kurrenti? Dak iż-żmien, John, litterament kont spiċċajna kemm ġejkom tqajna ma' ċertu nies, jiena tqajt ma' nies litterament nofs il-lejl f'postijiet diżabitati fejn xi ħadd se jgħaddilek l-informazzjoni. U meta xi ħadd jgħidlek jekk intkom mhux se toħorġu dil-istorja mhu ħajsir xejn, allura mbagħad tibda tgħid f'x'inhu l-interess pubbliku għax fl-aħħar mill-aħħar dak huwa importanti mill-naħa tal-medja u x'inhu huma r-reperkussjonijiet ta' dak bli ħanamel jew ma nagħmilx. U dejjem inti dejjem tkun gwidat mill-avukati, għax fl-aħħar mill-aħħar se jgħidulek isma' di tista' tgħidha tista' ma tgħidix, aħjar ma tgħidix. Imma fl-aħħar mill-aħħar l-editur jista' jgħid li jinjora l-avukati jekk irid. Dak parir fl-aħħar mill-aħħar. Ġifieri nemmen. L-avukati x'kienu qalulek? Irnoda xie attent. Irnoda xie attent. Tikolli ħafna reactions vera tajbin, vera t-nuħu għos li għet insaqsik mistoqsijiet diffiċli. U din il-fermjata, Min il-soltu, ħagġa ħat ħossu skomdu. Le, imma l-avukati ovvjament jgħidu l-ek, għadna sallum. L-avukat dejjem jgħidlek isma' li kon hawnhekk ħatajtek, inti kapaċi da jagħmellek libel. Jekk u da kapaċi jiġi identifikati, mhux se tajtek, mhux se tiġi identifikat. Ġifieri, it's a chess game, John. Kienu nfetħulkom libelli madwar din il-ħabta? Le, ma kienx hemm libelli għax għadna attenti, plus trust me, bl-informazzjoni li jkollok mhux with kid gloves ta' kważi di. Imma naf li dik l-istorja tibqa' tissemma bħala waħda li kapaċi ġabet ċertu movimenti minn nies li suppost ċaqalqu qabel. Minn dan kollu minn dik l-istorja tal-2019 kif qed tgħid inti kont ilek ħafna diġà fil-ġurnaliżmu. Xorta xukjatek? Iva, ħafna. Meta inti tispiċċa tgħid beda bdiet ċara li mhux li qatlu ġurnalista, li qatlu Daphne Caruana Galizia, imma li provaw jagħmlu minn kollox biex jattuha biex ma jinqabdux in-nies. Come on. Jinnejx pajjiż demokratiku fl-Unjoni Ewropea ta' mhux post minn wara montanji. X'ma tixxokjax ruħek, mhux għalhekk kien hawn dal-fass kollu fuq il-każ ta' Daphne. Jiġifieri għalik l-iktar parti li kienet xokkanti għalik kienet il-cover-up? Kienet xokkanti ħafna ħaġon. Kienet għalija, għadni ma sax nemmen, sali ma estent morru ċertu nies, plus, għatridu naraw se joħroġ minn qorti. Qed noqgħod attent ħafna John x'ngħid ukoll. Irrid nirrispetta id-dikrit tal-qorti li ħarġ l-aħħar. Għalik, meta sirna nafu daw l-affarijiet kollha sewwa,
waħda bdew ħerġin ħafna stejr isna ftaħna l-kaxxa ta' Pandora u minna ħerġa l-istorja tal-Petrus, minna ħerġa l-istorja tan-nota tat-tabib, il-cover up, F'dak il-punt, inti x'tallim dwar pajjiżek? Li għandna sistema li tanti inbred u korrotta li kapaċi mhux tal-li qtilna ġurnalist b'mod spettakolari, b'karozza bomba li kienet intenzjonata biex tajt don't fuck around with us, all right? Li għamilna minn kollox biex anka li ħsibna li s-sistema li krejajna, għax nemmen li sistema għatlet lil Daphne, li s-sistema li konna naħsbu li we could get away with it. Meta tajt is-sistema, però ma kienux nies li ħatfuha dik is-sistema u pervertuha. Użgu. Ma kienx jiena l-iktar parti speċjali nsib antipatika f'din il-konversazzjoni hija li kien hemm sistema illi kienet tippermetti li tiġi pervertita. L-iktar ħaġa li konna nara spettakolari u drammatika kien hemm rubija tal-films bej kriminali, miljonari, politiċi, nis ximkien fin-nofs illi servew ta' middlemen biex dan il-nexus, dan isu fossa ta' ħmiċ illi għalija spolini għal xi ħaġa li forsi jista' jkun intuitivament kon naf tafu l-pajjiż tiegħi. Imma xtaqt nemmen li mhux vera, forsi kont inħalli li nnifsi flama. Isma' ment, kellna ħafna fuq ovvjament il-persona li mietet fuq Daphne. Sewwa. Inti għamilt play dwarha kif qed tajt. Nixtieq nieħu naqra rendi kont sobriu tiegħek ta' Daphne minn kienet. Jien il-Daphne li nafa żmien twil ovvjament. Qabel ma talt fil-ġurnalizmu niftakar kont għamilt waħda minn daw il-Q&As ħelwinek fi żmien is-Circle, kelli xi 20 sena, kien għadha tibda Daphne wkoll. Inti intervistajt lilha ġifieri? Modot ngħidlu 30-35 sena ilu. Aħna kellna speċi sanajda love-hate relationship, imma inkelli argumenti ma' Daphne, ma kontx naqbel ma' Daphne fuq ħafna affarijiet. Fuq xiex? Jina li mod kif jekk inti laborist bnidem ignorant pastas medjokri wek qatt ma ħbilt magħha. Jiġifieri ċertu insulti ma kienx hemm bżonna. Ma dak jiena U kont tikkonfronta ġieli fuq dawn l-affarijiet? Darba minnhom tkellimna fuq, kont nikla u tkellimna fuq kif għandna nikkonfrontaw ċertu. Reazzjoni tagħha x'kienet? Kienet sistema ta' kidba li għalija għandek tiktibhom dwar affarijiet għax hekk huma. Let's face it, Daphne bdiet brand ġdida tal-mod kif issir ċertu kidba ġvina. Imma waqt minnaħa l-oħra Daphne mbagħad skop għamlet 4 tistejjer lejn l-aħħar ta' ħajjitha, fenomenali. Bidlet il-pajjiż. Mhux hekk. Kif kienet bħala persuna, kif kienet? Mistħija ħafna, tkellima biex tkellmek, ġifieri ma tantx kont nafa sew ta' ġifieri. Ma kienx feroċi daqs il-kidba tagħha. Laqqas xejn. U kulħadd kull min nitkellem fuq Daphne laqqas xejn, anzi, kważi bniedma mistħija. Naħseb wieħed mill-iktar drabi li ħassejtni emozjonat fuq dan il-podcast kien meta kelli Caroline Muscat hawnhekk. U qalt l-istorja ta' meta kienet fl-istess kamra ma' Daphne, Caroline irċeviet l-aħbar, anke ngħidha issa jaqbadni l-Bart. Caroline irċeviet l-aħbar illi m'għadix marida, u tirtot bidmuħ fajnija, Daphne tabbraċċa minn wara u jitanqu. U ma kienx tafa daqshekk dak iż-żmien. Ġifieri naħseb hi kienet empatika ħafna. U l-esperjenza tiegħi ma' Daphne qatt ma tkellimt, imma wara l-elezzjoni ta' 2017 kont mort Nikol ma' Matthew. U kont sirt nafu u għedt l-alla dat tifel kemmu nice. Kemmu intelligenti, ħafna intelligenti, pero wkoll huwa bniedem autentiku huwa kelma rħisa ta' biex tiddiskrivih.
imma tarruħ, ħafna tarruħ, ġifieri għadna dal-aħħar sellift għandu dil-Ostra Citroen mux tal-qamel. Imma ma timxiex ħafna dil-Ostra Citroen. Tal-betri taf li biqisa tal-cartoons. U di, morna niklu insomma wara li għalli rat il-karozza t-tifla, għalli di xini t-tifla, isa tal-cartoons. Għalli ta' niċċafetta, għalli ħudda dawra. Insomma, ovvjament jena ħat l-opportunità, insomma, u bżejt ndur l-imġarek bija l-ostra. U it's a two-seater, ma nistawx nitlu aktar minn tnejn minn nies. Tiflet tuħu baztalla, għamil dawrek ma l-imġar, ġejt l-ura fil-Farmers Restaurant, għatluħu paċenzja, ta' għatlu għabba taxi. Insomma, morna wara bit-taxi, ma għallix li d-l-ostra karozza ma taqbis il-40 km/h. Once il-40 km da limiter, allura spiċċajt. Mill-imġar sal-mosta, nafsi l-gazdi, ma tix titlaq. Serbuta karozzi tifla titħaq moxija biddaħ. Insomma, so, all this to say, li meta l-tqajt ma Matthew, għat kelli ċertu perċezzjoni u ta' minni defni, għax kienet aggressiva ħafna fil-kidba ta' ħajnek biskon nafa, għat this is a loving person, for sure, this is a loving person. Daphne mbagħad kellha l-kidba tagħha kien fenomenali hu. Ġifieri tajt anke l-affarijiet li jiena ma naqbilx magħhom il-kontenut, imma l-Ingliż li kellha. Naħseb ftit kien hawn nies jafu jkbu daqsajn. Anke ġifieri fuq blogs internazzjonali. Fenomenali l-kidba tagħha kienet. U l-speed. Però inti riċerkajta sew bil-fors biex għamel dik il-play bil-fors. Li ġara John. L-idea tal-play letteralment ġiet dak il-famuż lejl tal-cabinet meeting ta' 3 ta' filgħodu tiftakar. Drama, filgħodu jirreżenja Cage Cambry, jissospendi ruħu sa fejna fin Chris Cardone, reżenja Konrad Mizzi, protesti fit-toro, chaos. Aħna din deċidejna bum dak il-ħin. Il-ġurnalizmu kif jaħdem. Namlu live blog, niftakar il-Bert għatlu, Bert, forget li namlu nibdew live blog minuta b'minuta xe tiġi fil-pajjiet. Tara l-website splodit laqas kważi ħadd ikollassa bil-numri li kellna. Imma niftakar, fit-3 ta' filgħodu, nitkellem għandikum ma' Diana, ma' news editor għattela, this is a playwriting itself, wara ġurnata bħali. U letteralment, dakin sa' nitkellmu Deċembru 2019. U jiena kont diġà ktibt play simili verbatim, speċi documentary theater, għax ġobni ħafna dak tip ta' teatru. L-imkienet? Determinated fuq l-abort. Kont ktibt play 2018. U li għamilt, bdejt intervista nies li huma protagonisti fil-biċċa xogħol fl-istorja ta' Daphne. Li kont sorpris li jiena bdejt inkellem nies li huma sorsi tiegħi li meta tekellmuni bil-kappa ta' ġurnalist qalu li daqshekk. Meta jafu li din għall-play qalu li daqshekk. Għalfej? Għalfej taħseb? Għax naħseb kienu jafu kienu qed jaħsbu naħseb jiena li hemm affarijiet li jistgħu jingħadu issa li jafu li mhux sammur nippubblika jiena tajthom il-kelma tiegħi li mhux għal biex nikteb fuq il-gazzetta, fuq il-website, dina ħanikteba għal-play. U għalu li ħafna affarijiet. U incredibly, kont ġibt xeba intervisti, niftakar dak iż-żmien Diċembru f'Jannar, bdejt għamilt l-intervisti kollha, inkluż ma' Matthew, għamilt 3 sessions ma' Matthew, jiena l-Matthew ma konx nafu, Karmona Galizja. U għatlu letteralment għajd li ġara il-relazzjoni tiegħu ma' ommu, il-viżjoni tiegħu fuq il-pajjiż u x'ġara sekonda b'sekonda meta splodit il-bomba. U naħseb ċertu dettalji li ħareġ minn Matthew dak iż-żmien qatt ma smajthom jien ġifieri. U infatti għandi xena fil-play 9 minuti monolog tal-attur li għamil il-parti ta' Matthew u dejjem nara nies jibku fit-teatru meta nagħmlu ġifieri diskrivi sekonda b'sekonda is-siġra taqbad, tifla tgħid se nagħmlu, tifla twerża, pulizija jiġi bil-extinguisher u l-pulizija jibki. Ġifieri hemm ċertu dettalji li huma ta' kexkix ġifieri.
U li għamilt kienet jigsaw puzzle. Infaqat ġat il-Covid dak iż-żmien, għattawna aħna. U bdejt nikteb, kont naħdmu mid-dar, kont naħdem sa' 8 ta' filgħaxija, mit 8 ta' filgħaxija sa' nofs il-lejl nikteb il-play u jigsaw puzzle għat il-karattri fl-imkien. Sena wara għamilni spazju kreattiv. Għadek tamela, ma? Li ġara, għamilni spazju kreattiv, kanna waqfuha fin-nofs għax bieġa kanna round ieħor tal-Covid, konna għamilni minħabba il-Covid, konna filmjajnija. U kien ra ġurnalist fi Brussel. U dak kuntatjani għalli jew dinna xi ħaġa għandna bżonn nibdew this needs to travel lil-play. Għalli għandek intenzjoni għal bis-sibta jien. U minn hemmhekk konna ġejna mistednina minnija Brussels. Minn Brussels morna l-Italja. Kemm il-pajjiż Vienna xi sitta. Issa suppost nagħmlu. Eżatt, jidher li ħadkompli. Suppost iżur postijiet oħrajn. Suppost 2016 taħt xedin 24 le. 25 fi frar suppost nagħmlu f'pajjiż ieħor fl-Ewropa. Li hemm interessanti ħafna nies jgħidulek l-istorja ta' Daphne kulħadd jafa, kulħadd fl-Ewropa jafa. Jiena l-mod kif approach il-dax, nispiċċa again kritika trows għax inti ktib play tfaħħar il-Daphne. Inti rajt tal-play? Ngħidulhom, inti rajt tal-play? Jgħand il-karattru tal-ġurnalist, għandi karattru tal-ġurnalist fil-play fej qed jiddiskrivi dak li ma jintoġobx f'Daphne. Il-mod salvax kif kienet tikteb fuq ċertu nies, Però fl-aħħar meta xi ħadd jiġi jara din il-play. Mhux ħanajt l-intenzjoni tiegħek x'kienet, imma ġeneralment x'għidulek in-nies? X'jaħsbu dwar Daphne wara li jarawha? Kien hemm nies li ġew jarawha Malta u qalu li għall-ewwel darba naf eżattament x'ġara fl-istorja kollha. Cover up il-xġara dik il-ġurnata, situazzjoni politika u jifmu wkoll x'jagħmel ġurnalist biex jipprova jġib storja bħal di. Imma provajt noħroġ kemm it-tajjeb li għamlet Daphne u kemm il-kritika li kienet issir li Daphne kollu jgħat on stage ġifieri. Ovvjament toqgħod attent ukoll il-każ għadu għaddej ġifieri jien ma stajtx ngħid datta li għamilha. Waqt li kont qed tagħmilha din ir-riċerka u din il-kitba, x'kienu l-iktar affarijiet li sorprendewk dwar il-personaġġ li kienet Daphne Caruana Galizia? Għandi ħafna aneddoti li tawhom li Matthew li użajthom fil-play. L-ewwel il-fatt kif kienet taħdem. Kif kienet taħdem għalija l-rasa f'kantoniera d-dar u to herself li s-sorsi tagħha laqqas biss lil Matthew ma kienet tajdu. Ġifieri kienet iżżomm kollox għalija. Ġifieri dik sorprenditni mhux ħażin. Ma xemm daqshekk sorprendenti fuq xi ħadd li huwa kittieb aħna pjuttost loners is-soltu. Għax pjuttost close ma' Matthew, nafu li Matthew kienet jgħinna u jassistija wkoll speċjalment fejn. Ġifieri sorprendik li ma kienx qed tgħid il-Matthew. Forsi ċertu affarijiet, imma jiena li sorprendini li żjed ċertu statements li għamel Matthew, dikun fit-tieni session li għamilt miegħu. Underline, like, I know the narrative they're going to start using. We've got the 3 hitmen, and that's it. Let's start a new chapter without Daphne. All is forgotten. U vera għala b'motek, vera irrabjata tanna da. Għalilek Matthew, għal-tajt miegħu. Jiena, l-uniku persuna xaw min jgħid li ġinna ċensuraw għal-familja Caruana u rawa. Jiena, l-uniku persuna li għat namel play kien il-Matthew. Għax intervistajtu. La tlabt il-permess tagħhom, la raw il-play, l-skript qabel. L-ewwel darba li ra Matthew kien fi dress rehearsal, meta minja spazju kreattiv, kien xarta għal-wax, John ġifieri. Da, kontat l-usma, jek tiġi tara għajdli un def section kien. Għamilt żewġ dress rehearsals, kalliġi l-ewwel dress rehearsal, kwarta qabel ma beda x-show jibat li messaġġ għal Herm, sorry, I cannot make it, ħajkolli mur qorti għax kienu ħajtellaw tal-maksar għandekun dak iż-żmien. Kienu ħajtellaw minn qorti għalli ħankolli mur l-qorti. Ġifieri kienet xi ħaġa surreali, tnamlu play fuq u dak il-lej stess l-għada ġi Matthew, ma konx naf li ġej, fl-axħar typical dak stoqxa xej sostordut, ġi fl-axħar minuta daħal
Għatlu poġġaw kien hemm post dress rehearsal konna nagħmlu, għalli li ħanoqgħod fuq. U jiena konti għatt il-każ għattilhom toħdu xqata imma t-tifel ta' Dafni qed jara l-play. U da meta fl-aħħar niftakar għalli nista' nkellem mill-atturi daħal bidmuħ fajneħ għalli can you please take it abroad? It's too important. Tantu hekk li Matthew jiġi magħna meta nagħmlu l-play. U ħafna drabi nagħmlu question and answer mal-udjenza fit-teatru wara shows u r-respons li kellna. Ġifieri nitkellmu għaw jinna fit-teatru komunali ta' Ferrara, kellna 9 mitru jarawna ġon, ġifieri għamilna jaraw il-play bis-subtitles, but question and answer u diskussjoni fuq il-ġurnalizmu fejn sejjer il-ġurnalizmu u l-biża li hemm. Kienu kol Savjano kien kiteb ktib dwarha. Kienet hija waħda minn dawk l-istejjer illi għamilna ħabtanka meta konna nsifru ħabba l-film Zuhek, meta tgħidilhom minn Malta, qabel kienu jgħidulek l-Eurovision. Qabel konna nkunu l-pajjiż meta kont insif jgħidu that's the country where you kill birds u għandkom tim tal-qamet tal-futbol. Issa, that's where you kill journalists, that's where you kill journalists. Meta kont tifel qatt ma ttiredi, meta kont tifel kelli għandna 9 u 10. Kont qiegħed l-Olanda u sar jafu li konna tim tal-futbol minn Malta. Unbeknownst to us, l-Olandiżi joboduna għax darba f'xi qualifier konna fottajni u waħda sew. Kien Spanja u l-Olanda li kellhom special. Nafu jsiet minn dak il-ġenerazzjoni tiegħi dika. Dakka kellhom. Għajdilna l-istorja. Kellna goal difference, ġifieri kienu superjuri Spanja għaw l-Olanda fuq Spanja u Spanja rridu bil-forsi skorjaw 12 goal biex jaddu għal-Euro star-84. F'logħba waħda. U tawna 12. U tawna 12, bro. Li kienet vera tan-nejk illi sal-halftime kienet 1-1. Sal-halftime kienet 1-1. Xi 2-1 konna, 2-1. 2-1 minn taħt konna. Mbagħad ma nafx ġara. Mbagħad ħarġu fil-ground insomma u melewna. U x'kien daw l-Ostrolandi saru jafu minn Malta darwa jina u tawna xabba ħasruna, ġifieri. U għadhom sal-lum jimmen, niftakara. U hemm reklam ukoll tal-McDonald's tal-Olanda. Tara, meta insejt l-World Cup kienet insomma, tara t-tim nazzjonali Malti hekk, penning shot hekk u qegħdin hemm tkantaw l-innu insomma, u jgħidlek l-unika mod li dat tim għad se jimur il-World Cup huwa billi jixtri Big Mac u jerbaħ żewġ biljetti għal nejku bejna. Mela, half-time li score kien 3-1 to Spain. Mbagħad daħlu fil-ground insomma u tawna d-disa. Jekk taf il-Nick Morales, tafu Nick Morales, tijuh kien il-gowl. Konna naqblu x'nami, ovvjament. Mela, iktar il-qoddim mbagħad dejtu tirrapportaw pjuttost frekwentament fuq il-vitals. Li jiena naħseb kellha wkoll kienet ukoll parti mill-għajnuna nimmaġna li l-inkjesta maġisterjali kienet qed issib biex tinvestiga biex għax qed jiġri fil-vitals. Għax minkejja li ovvjament l-istorja ta' Daphne Caruana Galizia sa dik il-ħabta kienet l-iktar ħaġa violentament spettakolari u drammatika li ġrat fil-pajjiż, meta mbagħad iktar il-qudiem rajna Prim Ministru, Chief of Staff, Deputy Prime Minister li fl-aħħar spiċċaw il-qorti daw, nisbħal Konrad. Speċa naħseb dak kien il-moment, il-milestone li jmiss fl-istorja politika tagħna. Però qabel ma wasalna dak il-milestone, niftakar jien kull nar taħat immur nixtieq għandna Sunday Times biex nara x'ektibtu. X'tista' tgħidli kif esperjentajt għandek kif żvolġit l-istorja tal-Vitals viżavi Prim Ministru, eċetera. Kien hemm numru ta' stejjer, u llum spiċċajna fi stat fej jinnaf nara vera ta' daħin intaqa' mal-ħbib tiegħi jgħiduli kemm iddiżappuntat tal-gazzetta llum. Ġara, x'mandkomx skandlu. Mela skandli nistgħu nifintawhom hekk. Minn għandna telenovela. U ftit forsi nies japprezzaw kemm aħna bħala ġurnal noqogħdu attenti ħafna. Il-fact checking li nagħmlu kultant min jaf kemm il-darba jkollok storja, jkollhom xi ġurnalista għamel xi ġimgħa jaħdem fuqha u ngħidulu sma' le, mhux ċara, di
100% ċert minna, le, forsi 80, mela mussa namlu storja. Ġifiri narmu ħafna stejjer, imma kif it-tajt inti ġonu, spiċajna ġimma wara ġimma, kważi najdila jisa hemm il-golden era tal-ġurnalizmu f'dal-aħħar ftit snin kienet ukoll. Niftakar kien hemm żmien tajjeb ħafna fi żmien l-Unjoni Ewropea, naħseb jiena meta wasalna biex nidħlu kien hemm momenti tajbin, kien hemm ġurnalisti tajbin ħafna dak iż-żmien. Imma dal-aħħar kien hemm ukoll. Issa tgħidli kollox fuq l-iskandli li jiena nemmen il-ġurnaliżmu għandu jkun forza għal-bidla. Jiena nemmen ħafna journalism should be used for the common good. Ġifieri kemm xi ħaġa pożittiva li nistgħu noħorġu xi ħaġa li qed tbiddel li tammolja ħajkollok ċertu nies li ħajmorru ħafna ħjar ċertu stejjer li ħassalva tifel li kapaċi tbiddel ġenerazzjoni ta' nies minn mod kif jaħsbu. Jiena li hemm ġurnaliżmu għandu rwol essenzjali wisq illum. U l-problema li hemm ċertu teddit li naħseb laqqas biss qed nindunaw x'qed jiġri hemm barra. Fil-fatt xtaqt insaqsik fuq it-teddid, għax ovvjament intom meta tirrapporta fuq daw it-tip ta' nies illi għandhom ħafna poter, għandhom ħafna flus, għandhom ħafna ċess, għandhom ħafna xi tilfu intom qed teddulhom essenzjalment il-libertà. Il-blowback x'inhi tagħha di? L-inti ħafna drabi jedduk legalment. Legalment, għax inti ħafna nies jafu li jekk ma li daħluk fil-qorti, inti l-qorti ħela ta' ħin, l-imbarazzament, l-skomodar, ġifieri inti dejjem li minn hemmhekk tibda s-soti, jibda jgħidulek ħantellak il-qorti fuq it-tali. Jien nipprova nagħmlu minn kollox li, we cover our ass. Kemm jista' jkun nagħmlu minn kollox biex legalment inkunu safe, biex anke jekk xi ħadd itellak il-qorti inti ma titilfux il-każ. Imma naħseb li ġara post 2017 hemm il-biża' wkoll, hemm il-biża' żewġ affarijiet. Jena fuq hekk ukoll sensaqsi ukoll għax minkejja li legalment speċa nifhem li hemm dik il-manuvra hemm ukoll il-verità John, jien ma ldejaqx ngħidlek li kien hemm storja partikolari li investigajna in konnessjoni ma' Daphne. Tħallna sħab ma' media organization oħra to balance the risk. Mista nidejaq ngħidha, ġifieri storja li konna ħriġna biha aħna, diskutejnija ma' xi ħadd ieħor għax għadna ikun iżjed sejf għalina. Ġifieri semmek kienet il-biża'. Issa jien wieħed minn jien meta nisma' dal-ġurnalisti barranin jiġu jgħiduli għax inti tiċċekkja l-karozza kull filgħodu ngħidulhom ġbin. Ċekkja l-karozza ħajja tmur l-Ukrajna u tmur Gaza hemmhekk hemm ir-riskju fiżiku kbir. Imma għal kien hemm żmien fejn kien hemm vera tħossa it was palpable il-biża' li kien hemm li ġara ma mbagħad iżjed kemm għadda żmien il-biża' ta' trolling, it-tajjir illum anka bil-AI l-affarijiet li qed jiġru u tbeżza ħafna nies. Jekk ma jkollokx ġilda ħoxna f'da x-xogħol, kapaċi tkissrek. Lilek idejquk jew? Idejquk, mhux ovvja John. Jekk inti għandek xi ħadd il-ħin kolli jaqlalek, jaqlal xi ħaġa familja u m'għandhomx jaqsmu insulti. It's like intkom fabrika tal-gideb, bla bla bla. U tbetajt imma da minn fejn ġejjin, Ma minn fejn ġej meta tikkonsidra b'mod loġiku u razzjonali. Infhem inti il-conspiracy theories dejjem ħajkun hemm. Dejjem ħajkollok nies. U plas inti taf li tribalizmu Malta qawwi immensament. Yes, jiena miżjed nibda ngħid. Jien minn qed jgħidlek għax inti Italja inti tobodna allura ħudu fajnek u daqshekk. Taħt tiġi tinnejjek minnhom. Il-problema meta nies huma suppost intelligenti u jaħsbu li l-ġurnaliżmu huwa relevanti meta jaqbel man narrattiva tagħhom. U dika kera ħafna. Jinġielu ma' ħbib tiegħi niġielet. Jgħidu kif għamil dik l-istorja fuq it-tali persuna kemm hu right? Għax right. Ġifier ma nagħmlu ma niskrutinizzawx. Xejn u nibża ħafna minnha di ġifieri.
il-mod kif ma naqrawx, m'għandihomx torta, ġifieri għax illum bil-miżinformazzjoni li hemm u diżinformazzjoni li hemm fuq il-medja soċjali, m'għandihomx tort ħafna nies li jaslu f'ċertu konklużjonijiet. Għax il-ħmerijiet li qed jaraw, il-gideb sfrenat li qed jaraw, li kulħadd jista' jgħid li jrid bla ebda konsekwenza llum hija problema kbira. X'inhi għalik l-ikbar gidba li sarfet mill-miżinformazzjoni fix-xena politika Maltija? Fix-xena? Ġifieri, meta taħseb fuq l-affarijiet kollha li jingħadu fil-politika f'Malta, jew insomma fil-affarijiet kurrenti ta' Malta. Li l-iktar ħaġa li l-iktar gidba li taħseb hija x-xena? Min fejn ħanibda John? U le, ma ifhem, l-ewwel net rajna ħafna l-miżinformazzjoni bdiet minn żmien għalija tal-Unjoni Ewropea, il-fatt li x'se jiġri l-ekonomija ta' Malta x'se jiġrilha meta ġara kważi bil-maqlub. Għandek il-miżinformazzjoni kultant tweġġa' ħafna nies anka fis-settur tagħna. U ħanisvija għalek daqsxejn, John. L-ewwel li tiġi lura. Hemm wisq nies, le għax hemm wisq affarijiet li ġraw minħabba l-miżinformazzjoni. Jiena rajt nies, anke ċertu nies li rreżenjaw minn ċertu pożizzjonijiet li tajt da kważi iżjed minħabba l-pressure unfair li sar. Għax kun hemm xi storja li tkun kisritu pereżempju. Jiena l-iktar waħda nasab li dal-aħħar kienet atturtani waqt l-elezzjonijiet tal-MPs, meta bdew jgħidu qed tara l-Ewropa fiex ġabitna, għalhekk hawn daw il-barranin kollha. Pro m'għandux jaqsam xejn biex għalfej qed nirriċiklaw biċċa miżinformazzjoni li kien hemm dak iż-żmien li f'daqqa waħda reġgħet sabet art fertili. Le, u semmejtilek infatti fuq l-Unjoni Ewropea bdejna l-ewwel għax se jiġri ħajkonna dejjem kont ngħid l-ikbar problema li ħajkonna bl-Unjoni Ewropea l-brain drain. Għax nies ħafna nies opportunità intelligenti li marru jaħdmu barra u hekk, ġifieri u din hija fil-fatt hija problema kbira. Imma l-fatt li bdew ġejjin l-immigranti issa għax imħabba l-Unjoni Ewropea. Mhux vera. Bullshit. Bullshit. 2002 nifti kont hemmhekk jiena meta niżdet l-ewwel dajsa f'Malta. Ġifieri ma konniex għadna fl-Unjoni Ewropea. Ġifieri dal-ħafna miżinformazzjoni li qed jiġri ma nistax nlaħaq ma jew ta' John, ġifieri jekk tġib li. Hija l-miżinformazzjoni l-iktar ħaġa li turtak jew it-tajjir jew it-tribalizmu li jisu dejjem kien hemm imma issa huwa ħafna iktar trid tesperjenza b'mod ħafna iktar kontinwu. Naraw, it-tajjir u hekk dak tidraħ meta tkun ilek ħafna snin, tidraħ u tajt da ħajbda jgħajjar u ħajbda xi conspiracy minn tiegħu. Naħseb l-ikbar problema li hija problema mhux ta' Malta biss. Il-problema hija tal-big tech. Il-problema huma l-Facebook, X, li kien Twitter, Instagram, daw problemi enormi li għadna ma nafux x'inhu huma l-implikazzjonijiet tagħhom. Jiena l-ġimgħa l-oħra kont konferenza barra minn Malta u diskutu letteralment kif l-algorithms illum saru manipolattivi f'ċertu mod li aħna ma nistgħux nikkompetu magħhom. Meta inti tispiċċaw fi stat fejn jiena like it or hate it, irid inġib iż-żewġ pożizzjonijiet ta' persuna. Jekk jiena semmejna Clayton Bartolo, qed ngħid hemm allegazzjoni fuq Clayton Bartolo, jien irid imur fuq Clayton Bartolo. Jekk tista' tmur illum fuq l-X jew Twitter u tagħmel deep fake video ta' parsi Clayton qed jgħid ċertu ħmerijiet, illum tista' tagħmilha. Illum ma nistax il-mobile ħansemmaw xi ħaġa. Ma nistgħux nikkompetu John ma daw l-affarijiet aħna. U n-nies qed jaqgħu għal miżinformazzjoni. U nies jgħidu għax dik rajta x'qalet u ngħidulhom isma' mhux vera qalet hekk ta'. Fejn rajta di? Fuq Facebook. All right, mela. Tini s-sors tagħha. Again, media literacy, John. Critical thinking. Fuq media literacy nixtieq nkellmek naqra għax għad ma fimx eżatt din il-kobba kif ħad iġi riżolta. Anka għax nerġa' ntenni il-pożizzjoni tiegħi li hija għalija mnalla ta' stess social media,
però hija komplessa. U jiena qed inħoss li ħassir ħafna iktar komplessa. Bil-fors, Riċentament, ġifieri meta tidħol fl-istorja fix-xena xi ħaġa bħal AI, jiena ma nafx ġifieri xi ħadd li huwa kattiv l-affarijiet li jista' jagħmel biha biex ikissirlek ħajtek huma birbla qiegħ. Il-bniedem minn ħsieb mhux wisq aktar minn xadina bla sur. U l-gazin iridna inqas xadini u iktar nemmi. Għalet, kull narda ġimma falaxija fejn id-dibattu minn kollox. Drejt kurrenti, storja, politika. Laqwa li ħsieb u wassan naqreb li l-verità. Il-każin kull nhar ta' ġimgħa flaxija fid-29 fuq Talkies. Kelmu naqra fuq il-media literacy għax fl-istess ħin għandna problema aħna bħala l-media f'dan il-pajjiż fis-sens li meta ġew mistoqsija l-pubbliku Malti ġi mistoqsi isma' li mill-iktar istituzzjoni li ma tafdax mhux il-politiċi, mhux il-qrati, mhux il-pulizija, aħna, il-media. Kif spiċċana f'di situazzjoni? Jien hekk tistaqsini taf dal-media, jien l-ewwel ħaġa li ħanajdlek liema media tirreferi għaliha. Għax il-media indipendenti nafda. Il-medja soċjali ma nafdaħiex. Il-medja tal-politiċi, tal-partit politiċi ma nafdaħiex. Ġifieri meta inti n-nies qed jirrispondu fuq dik id-domanda. X'qed jiġihom f'moħħhom. Qed jiġihom fuq. U nista' nassigurak li ħafna nies jiġihom Facebook, TikTok, forsi Twitter, X. Ġifieri llum qegħdin f'sitwazzjoni fejn ma nistgħux nikkompetu John ma dan. Ġifieri dak li għandu Elon Musk f'idejh illum għandu biljuni ta' nies f'idejh li jista' jimmanipula l-algorithms b'ċertu mod. Jiena ħantik eżempju. Jiena vera kont fan ta' Twitter, kont nieħu gost, kien ħafna ġurnalisti jiddiskutu ħadd xerja l-istejjer, stejjer umani, ġi Elon Musk u f'daqqa bdejt ninduna li fuq il-feed tiegħi bdew ġejjin conspiracy theories, li d-dinja mhux tonda, u f'daqqa dawet minn fejn ġejjin. U ma tinduna, it's just a change in the algorithms. Mhux hekk? Pro-Trump videos fejjina kulħadd jaf x'naħseb minn Trump. Jiġifieri hija awtomatika li da literalment programming jista' jagħmel ibiddel mhux affarijiet li għaddejjin fl-Amerika biss, fid-dinja kollha. U aħna qed naqgħu vittmi għaliha għax ma nafux kif nużaw il-medja soċjali. John, jien wieħed minn dan toġobni il-medja soċjali u nuża il-medja soċjali għal volja llum qed nuża inqas u inqas biex. Intom tkunu servi fuq bil-fors. Imma meta tispiċċa fis-stat fejn inti dak li qed tara fl-iskrin u ħassirar u għalhekk qed ninsisti fuq il-media literacy mħabba l-AI. Jekk inti ħadd tispiċċa fis-stat fejn dak li qed tara fuq l-iskrin ma tafx jekkux vera jew le. Ġifieri, jiena llum nibda ngħid nara John Mallija, l ħaġa nagħmel l-URL, nara alright, dan minn fejn ġi, dana kux vera John, dana qed nara l-ħalq qed jiċċaqlaq tajjeb, ġifieri spiċċa nafdaw l-estremitajiet. Issa, jien wieħed minn da li ChatGPT u hekk nara I like what it's doing, actually think it can do a lot of good. Imma ma nistax nispiċċaw fi-stat fej qed inħallu letteralment qed niġu manipolati mill-medja soċjali laqas biss qed nindunaw. Se jiena ġej minn ġenerazzjoni fej kbirt mingħajr internet, ġifieri naf id-dinja x'kienet hemmhekk u naf kemm jiżjed rikka llum ċertu elementi tal-medja soċjali. Imma jekk mhux qed nindun ma nafux kif nużawha, diħal nispiċċaw diżaster. Naħseb li huwa fenomenu ġdid. Illi minni peress li tant ħadbiddel variables f'daqqa, anke jekk impoġġ bil-qiegħda nipprova naħseb kif tista' timmitiga għaliha xi ħaġa bħal din, partikolarment meta jkollok nies li jkunu krudili li jridu jikkawżaw il-kaos. Nista' nantik eżempju, għantik daqsxejn anteprima x'inhu għaddej bħalissa fit-Times of Malta. Mela, bħalissa skont il-Meta li huwa l-owner tal-Facebook, Times of Malta hija organizzazzjoni estremista. Skont il-Meta? Skont il-Facebook. Il-naxarejn aħna downgraded ma nistawx nipromovu kontenut tagħna, qegħdin qed nindunaw li it-traffic mill-Facebook naqas b'mod drastiku. U għat il-Bert għatlu Bert importana xinu għaddejda.
Wara xi 3 ġimgħat nipprovaw nikkomunikaw magħna qalulna tela bot jgħidilna nisma' intkom extremist, you're promoting extremist content. Provajna naraw daqsxejn x'inhu għaddej. U skoprejna li dina għax qegħdin nixxerjaw fuq Facebook stejjer tal-AFP fuq Gaza, fuq l-Ukrajini, fuq il-bombi, fuq il-Lebanon, fuq Putin. Allura ħna awtomatikament dak ġi flagged għax l-algorithms tal-Facebook hekk jgħid li dana min jitkellem fuq dana jista' jkun qed jippromovi l-gwerra. Ma jagħtix lok il-fatt li aħna organizzazzjoni ta' news, jiġifieri, qed nipprova nispjegawlhom sissa għadna llum 28 ta' Novembru b'din it-tikketta li aħna organizzazzjoni estremista. Dak il-każ jittrotoljak. Li spiċċa li l-kontenut tiegħek jiġi demoted, ġifieri nipprova nimpromuovi saħna fortunati għax aħna għandna ħafna direct traffic, ħafna mill-traffic tagħna jiġi direttament nies jiktbu timesofmod.com jiġu hemm. Imma immaġina organizzazzjoni żgħira tipprova tibda kif you don't have a fair playing field hawnhekk. Allura ma nistgħux nikkompetu, allura qed nispiċċaw. Algorithm is king. Completely, Plus, John, din li mhux qed nifhmu bħala soċjetà, meta nikkritikaw lill-medja, jien għandi ċertu regoli li rrid insegwi. Hekk tallimthom u hekk ħanibqa' nsegwihom sakemm nibqa' hemmhekk. Jiġifieri, two sides of the story. All right? Jekk jien qed nikteb li John Mallija, all right, u qed għamel xi ħaġa qed jisraq il-badges tal-karozzi kull filgħaxija u xi ħadd bagħat li ritratt ta' John Mallija qed jisraq il-badges tal-karozzi kull filgħaxija, jiena bid-dritt niġi fuqek u ngħidlek John, għandna dar ritratti. Dawn int kont għaliex għamilta. Illum noqogħdu attenti mhux il-bot ħafna din hawn Malta. Għandna ħafna platforms li jaqbdu ritratt jinbagħat minn xi ħadd jaqbdu jtellawhom il dak il-persuna jkissruh mingħajr ma ġabur verżjoni tiegħu, mingħajr ma jivverifikaw jekk hux veri jew le, qed ikollna wisq minn dawn l-inċidenti, John. Però kif tista' solvi ħaġa bħal din? L-ewwel qed nitlob għal min hu involut fil-medja in any shape or form anke fuq medja soċjali, jipprova jkun ġust mas-suġġetti tiegħu. Dejjem anke jekk taħseb li dan huwa all right, ix-xitan, ma nistax nibqgħu għaddejjin nipprovaw b'mod flippant li naqbdu nkissru il-dak li jkun. Sa nemmen jiena toġobni l-plattaformi jinroġbuni l-fatt li hawn il-bloggers li hawn kulħadd, imma prova kun fer ukoll. Jekk qed tipprova titkellem fuq xi ħaġa, jiena qed nipprova dejjem inġib il-verżjoni tan-naħa l-oħra. Anke jekk ma tirrispondix, imma l-inqas għajtek l-opportunità biex inti tirrispondi. Imma mhux hekk qed jiġri. Però żgur li ħajkun hemm min jgħidlek dik ir-responsabilità daħħalha fil-patata. Jien għandix nagħmel, in-newsroom tiegħi fiha daqsqa qoċċa u m'għandix il-riżorsi biex noqgħod inċempel. Issa ġitni l-istorja bħalma taf illum iktar minn qatt qabel hija tiġrija, hija tellieqa, l-ewwel wieħed mill-platforms li ħajħroġ bl-istorja l-iktar ħajkollu traffic. Allura l-inċentivi qegħdin kollha il-kontra ta' dak li inti tixtieq tara l-medja. Kollha l-kontra tad-direzzjoni li inti fiha tixtieq tara l-medja. Allura, again, John Mallija, l-state intervention joboda, għax fl-aħħar mill-aħħar, tipo min huma daw l-erba' min nies li ħajgħidu speċa jekk jien għandix liċenzja jew le, pereżempju. U jekk daw għandna jispiċċaw captured minn xi 4 politiċi li jridu jsiktuni. Għandi dik it-trepidazzjoni. Però fl-istess hemm it-trepidazzjoni l-oħra ta' dan il-konfużjoni u dan il-kaos kbir. Infatti, John, aħna ngħidu hekk, jien l-ewwel wieħed ngħid żbalji jsiru, għamilna żbalji anke aħna minħabba l-għaġla. Jiġifieri, imma mhux b'mod malizzjuż. Ħafna drabi li qed issemmi inti riżorsi, m'għandix biżżejjed riżorsi, u forsi miflok għamilna żewġ checks, għamilna check wieħed biss. Imma fl-aħħar mill-aħħar blaġla kapaċi toqtol persuna anti bl-inkwiet. U ma mhux naħseb mhux qed noqogħdu attenti biżżejjed. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns.
Mela, ħanaddu sal-parti li aħna nsejħu il-patruni jistaqsu ferm oriġinali, dan jessif ferm kreativ, għax din il-parti il-patruni sejrin jistaqsu. Tajjeb. Il-patruni jistaqsu miġuba li kom il-bib tagħna gbar tal-qalb tal-Browns, partikolarment mis-servizz tal-Gut Health, u jekk intom forsi għaddej minn periodu fejn tħosskom naqqa forsi għarjanin, jew qed taqbżilkom malaj, jew mhux qed torqdu tajjeb, tamlu tajjeb ħafna bħal ma miltien, illi tmur tamlu dan it-test tal-Gut Health, tirċievu rapport dettaljat ħafna, u minn hemmhekk issiru tafu ir-rapport mal-gut tiegħek x'għandu jkun. Issa ovvjament fil-ġurnaliżmu trid ħafna guts, sa fejn fien. Tiġmu. Bro, jiena kien jgħidli 4 stejjer, kien qalli 4 stejjer raw Jacob ġifieri. Tal-films, bro, tal-films. Ma biex taxxa dak kellu għandha motur orange, bdejt ngħidlu minti f'nofs tal bil-motor orange kont mu. U biex taxxaqqa xi 6 foot tu dak. Ejja mhux li ma jidhirx. Eżatt. Kemmu partikolari, u x'karattru partikolari għandu Jacob Borg. Insomma, jħad ħafna gos miegħu meta tfirna. Mela, Ian jistaqsi. Times lost Xwiereb after only a few months. Great opportunity for him at MBB. The Malta Business Bureau, correct? Ekku. X'qed jagħmel mal-MBB? CEO, dak ġipaw ċjatu. Sewa. That's being run extremely well fil-fatt qed jgħid Ian, but said for media, the Times, the fourth pillar, and Maltese democracy. What are Herman's thoughts on this? He didn't actually say what are Herman's thoughts, I'm adding that. Mela, ħanajdlek esattament x'ġara, konti għat-Toskana, 3 ġimgħat ilu, u kont għadni kemm wasal, Toskana għalija l-aqwa post fid-dinja. Kont għadni kemm nizzilt il-luggage u Mario jibbat li text message, can I call you? Ħadd fil-għaxija da. Għadek wasalt? Kont għadni kemm nasal. Kont se noqtlu. Kont se noqtlu għax Mario jiena konvinċejtu biex iġi Times, għax nirrispetta ħafna għalija ġurnalist eccellenti, għandu kontatti ma' kulħadd, jirrispetta s-sorsi tiegħu, jirrispetta u kulħadd jirrispetta kif kitebu fil-Facebook post, għamel post vera ħelwa li għal it-Times anka l-ikbar kritiċi tagħha imorru għandha biex jagħtu l-istejjer. Għallu issa nista' ngħid wara 4 xhur li ekku. Mario xej kellu edha l-opportunità, Mario qed jistudja, daqs special PhD. Ovvjament ma nħux gost li tala, anzi għamilt minn kollox biex nipprova nżommu, imma Mario qed jara opportunità li biddel totalment il-karriera. Jiġri wkoll, John, meta sal ċertu żmien, tibda tara l-batterija tispiċċa ta' fil-ġurnalismu. Ġifieri jiena kultant nibda ngħid kollegi tiegħi, jiena qed nixxi wisq għal dax-xogħol. Jidhru ejja. Taf kemm trid enerġija għal dax-xogħol, taf kemm trid tistinka, taf li għandek il-mobile phone ma jaqtax, tqum fis-7 ta' filgħodu jew xi ħadd tifaħrek xi ħadd jgħajrek, jew xi ħadd jgħaddilek xi informazzjoni, jew għala xi inċident tikkoordina newsroom li ma teżistix dak il-ħin ta' filgħodu biex tara kif toħroġ l-istorja, jew hemm xi żball, jew hemm xi skup u tgħidli xi ħadd irrid niltaqa' miegħek sija oħra. Ġifieri mhijiex faċli u iżjed kemm tikber, iżjed issir diffiċli. You have to be on the ball on so many things. Mario, ovvjament, bra challenge f'settur kompletament differenti, jinkun naħodu Big Bear kieku Mario talaq ma' media organization oħra. Rit career change. Kienet jgħidlek li qed jgħajja? Konna tkellimna ftit fuq ix-xogħol, fuq għax Mario kien daħal hemmhekk bħala assistant editor. Imma at the stage, ovvjament, ra karriera, Mario ħajgradwa bħala PhD, CEO tal-Malta Business Bureau issa. Sa kulħadd jagħmel l-għażliet tiegħu fil-ħajja u kapaċi jgħaddu ftit xhur tajt saqsi lili stess domanda. Ħasaqsilek issa fil-fatt. Għax inti għat li l-batterija ta' Mario, speċa biż-żmien ukoll teżawrixxi ruħha u l-batterija ta' Herman fejn qiegħda. Kultant tasal fil-limitu, John. Kultant nibda ngħid għajjejt, jasal momenti fejn
tibatajt kemm ħandum ġiret l-istess ġlieda, kemm ħandum niprofa nikkonvinċi nies li anka biex jiġu jaħdmu bħala ġurnalisti n-nies għax huwa settura li hija essenzjali għas-soċjetà. Imma mbagħad tiġilek storja fejn inti għamilt kien hawn xi tibdil, biddil xi ħaġa, għamilt xi ħaġa pożittiva lis-soċjetà, politika nbidel xi ħaġa u tik l-enerġija jisnek kollha 25 sena. Ġifieri l-lum tkellimni ġurnata kienet pjuttost produttiva u tajba kapaċi għadha ngħidlek storja kompletament differenti. Provajt kemm il-darba Inti ġanki għall-istejjer, ġifieri qed nifhem sew. Mhux ovvja, mhux kulħadd huwa ġanki għall-istejjer, John. X'ivul li kulħadd? Min hu ġurnalista stoffa jkun ġanki jew. Mhux ovvja li tittara stejjer jiena noħroġ hemmhekk niltaqa' mal-ħbieb b'mod soċjali u nara fejn nħuf xi storja l-ewwel hemm. Imbagħad jiġri John meta inti jiena llum wieħed mill-veterani fil-medja f'Malta, ftita u iżjed minnilhom fil-ġurnaliżmu, in-nies isirru jafuk. U anke n-nies il-kritiċi tiegħek jiġu għandek biex ikellmuk. U l-lum anke klassi politika, klassi soċjali, l-attivisti, ħafna minnhom nafhom sew. Ovvjament ikkontattjawk il-ħin kollu. X'inhu l-ikbar suċċess tiegħek? X'tikkonsidra l-ikbar suċċess tiegħek? L-istess domanda di. Li rnexxiel insalva għal tant żmien għal 28 sena. Naħseb is-suċċessi iżjed mill-suċċessi tal-organizzazzjoni li kultant għamilna ċertu stejjer li vera bidlu l-pajjiż. Jien naħseb it-Times kienet prominenti meta kien ġie referendum tal-Unjoni Ewropea. Jiena din hemm bis-saħħa li dik l-aqwa deċiżjoni politika li qatt għamilna f'pajjiżna. Jien naħseb it-Times kienet kruċjali għal mod kif mar il-każ ta' Daphne Caruana Galizia. Inkredibbli l-affarijiet kif seħħew hemmhekk minn meta bdejna niktbu ċertu stejjer. Jiena minn naħa tiegħi li nieħu gost li minn ħadd over bħala editor-in-chief li ġibna ħafna iżjed żgħażagħ lejna. Jekk tara aħna llum għandna aċċess għan-numri. Nużaw prodott jismu Marfil, eccellenti, tkun taf min qed jaqra l-istejjer minn fejn qed jaqrawhom, kemm qed idumu fuq l-istejjer, kemm sa fejn jiscrolja. U qed tara li d-demografika żagħżugħa qiegħda tiżdied? Iva. Ġifieri kellna fl-aħħar 5 snin kellna 25 to 34 kiber b'mod drammatiku l-ammont ta' żgħażagħ. Dik hija d-demografika eżattament tagħna. U li qed jiġri naħseb jiena li inti dejjem in-newsroom tiġi riflessa mill-foot soldiers tagħha. L-hom għandi ħafna ġurnalisti żgħar, għandhom talenti differenti għandek minn jinnaf Daniel Allu li kull milu maħna sena sentej ma dan literalment itilqu jmur ikellem il-politiċi jagħmel doorstepping u hekk u b'mod inkredibbli kif jirnexxielu jitkellem ma' kulħadd għandek jinnaf il-Claudia Kalleja dila hemmhekk tagħmel human stories huma vera stejjer inkredibbli kif kulħadd ikellimha. Dik il-Mark Lawrence kulħadd jafu. Ma sax nimxi mal Mark Lawrence fit-triq, għax kulħadd waqfu fit-triq da miskin. Ma naħsibx li id-deja ħafna jiena. Naħseb għandu appetite għalija affari. Jirrispondi Mark għalija dik. Darba ġi għaw jirrispondi, għamilna ġi t-lettijat, ukoll dajna u Mark ġifiri. Li għamilna, John, bil-fors kanna nbidlu l-mod kif nibat namlu l-stejjer tagħna. Ġifiri l-lum nużaw iżjed video, stejjer jiset osra tamilhom nużaw il-medja soċjali wkoll għal-benefiċċju tagħna. U l-ikbar suċċess barra x-xogħol tiegħek? Nistja, domanda tajba. John, jiena ma nafx, jiena tafx ma jiena xej il-żożija tiegħi xej disaster, Turbulenti, ja. Mommi mietet ta' 45 jiena kelli 13 sena, hija żgħar kellu 7 snin.
Uħti kella, ma nafx kien kella 19 u Alex hija l-kbir kellu 21. Ġifieri kien hemm disaster meta inti tispiċċa f'dak l-istat. Tista' jew taqbad it-triq tan-niżla. Jew tipprova tara kif ħassalva u ma tispiċċax jinnaf junkie u tispiċċa titfarrak hemm misfel għax tispiċċa waħdek speċjalment ta' 13 sena. Allura naħseb l-ikbar suċċess kien li aħna bħala familja jiena u ħuti Sean hija żgħir, Charlotte oħti u Alex isna dħalna nibbakjaw il-xulxin biex nżommu l-xulxin u fl-istess ħin ħloqna ta' ċertu kompetizzjoni healthy bejnietna. U naħseb il-mod kif irnexxilna niġbdu l-xulxin il-fuq f'momenti diffiċli ta' disprament ta' u naħseb l-ikbar suċċess li kellna. We rallied around each other biex nżommu l-xulxin u għadna sal-lum. Hija l-Alex tafu għandu 63 sena għandu batteries ma nistax nifhem fejn ġibhom. Ġikolli vintage ta' Vinta AI u hekk għandi oħti attriċi, hija żgħira akademiku ieħor jaħdem kull pajjiż minn Xon asna fesaqat x'jagħmel Xon. Le, dan huwa għandu Sean huwa akademiku imma għandu PhD in Disability Studies. Ġifieri dan qed imur f'postijiet minn sin minn Alla, literalment madwar id-dinja u jgħin lin-nies li qegħdin f'postijiet li jkollhom aċċess għal healthcare li qed jillecture wkoll fuq dan is-suġġett imma jmur Gwatemala bħalissa il-Ġordan. Qed jagħmel affarijiet fenomenali. Naħseb ġifieri l-ikbar suċċess kien li irnexxielna flok nitkissru għax meta tkun żgħir u titlef il-ommok daqshekk żgħira. U l-familja kienet daqsxejn ovvjament out of control u jinkont Kif mietet il-ma? kienet cancer, jinkont close ħafna magħha. U f'daqqa waħda fil-li l-persuna li inti you're relying on her, tajt il-lastan, tkun għadek żgħir u vulnerabli. What changed about your worldview la darba mietet il-ma? Sir ċiniku li jiġri naħseb jiena li you're on your own, John, and you have to survive. And nobody's gonna come and save you. Nobody, not even my father could save us because he was facing his own shit. Da tilef il-mara tiegħu għas kien jafxa jagħmel. Kien hemm ċertu snin diffiċli ħafna. Imma li titalli jiena dejjem tallimt keep yourself busy biex tibqa' dejjem kważi sal-lum għadni għaddej keep yourself busy. Allura ma tkun hemm kriżi, x-xogħol, anke mal-familja jien dak li nkun ejja guys, nagħmlu hekk u hekk. Għax speċjalment il-ġurnaliżmu jgħinek kif tirriżolvi anke l-affarijiet personali tiegħek għandek il-taffejt mur, tittara għandek il-kuntatti, tittara x'tagħmel. U għadali għamlek editur tajjeb, mhux ġurnalist, editur qed ngħidlek. Jista' jkun għax inti għandek kriżijiet il-ħin kollu. Ġifieri literalment minuta xi ħadd se jġarlek isma' sorry ħanitlaq għax għajjejt, tkissir, tfarrakt. Stoiku inti? Pjuttost. Imma bad dejjem provide, I kept myself busy wieħed minn dali meta mietet ommi meta kelli 13 sena l-għada mort l-iskola. U taf xiġri meta tkun għadek żgħir u tgħaddi minn traġedja, l-ostra miskin da, ma rridx, I don't want any pity. Keep going, treat me normally. Allura u kienet skomda ħafna l-iskola dak iż-żmien, kont imur dal-għażal, kulħadd min miskina. Ma bil-fors kien hemm punt f'dil-istorja fejn inti espremejt fl-aħħar x'imkien ħarġet din it-trauma. Ma nafx ċono, domanda vera ta' jiena ma tantx nitkellem fuq il-daw. Dan minnhom niftakart ktibt artiklu fuq il-Pink Magazine, titkellem fuq xi 15 sen ilu. Kont mort Manchester, nara ħija żgħir Sean kienet jagħmel PhD tiegħu u niftakar waqt li għaddejjin fuq il-bass qalli taraħ dak l-isptar dak fejn mietet il-mama. Dostja, tkessaħt u
vera kienet għamlet impatt kbir. U niftakar fuq l-ajruplan, ktibt l-istorja tagħha. And how to deal, how you need to go from being a boy to a grown-up overnight. And u niftakar niltija l-editur tal-Pink u għattila publika kemm jista' jkun qabel ma nbiddel femti. Għat l-instanzom xar? Le, għattila joħat publika issa għax sal-ġimgħa dieħla kapaċi ngħidlek. Ġifieri il-fatt li qed titkellem u hekk, imma jien nemmen li you have to pick up the shit and move on sometimes, you know, kulħadd jgħaddi mit-traġedji tiegħu personali. Imma naħseb li żammna għaddejjin bħala l-aħwa Grek, you know, naf kelli 19 sena uħti tarani nilab dejjem il-futbol u hekk, qabdiet minn xahri ejja teatru miegħi. U minħabba fiha spiċċajt ħadd fit-teatru. U llum qed nagħmel teatru li kważi allaċċa mal-professjoni tiegħi. Alex inkollu argumentaw fuq illum fuq l-algorithms, fuq il-big tech, fejn sejrin u hekk. Ma hija żgħar ma' xogħol diskuti ħafna drabi l-ħajja u ħabib personali tiegħi. L-għajnuna li tajtu lil xulxin. Kienet xi ħaġa li kienet miftema, jew xi ħaġa li kienet naturali li seħ bejn aħwa. Le, saret naturali u naħseb li. Naturali. Le, żied kemm għadda żmien ma kienx faċli għax ftit wara li meta ommi. L-ewwel talaq ħija jgħix l-Ingilterra mbagħad oħti telqet ukoll. Spiċċajna jiena u ħija żgħir waħedna. Allura naħseb li to go back to your question, naħseb li kbar suċċess kien li irnexxinna b'xi mod naħdmu bejnietna b'mod personali biex ma naqgħux fin-nassa. We're on the lookout for each other. Għadna sal-lum. Naraw xi ħadd fix-xit ngħidu all right, naħseb dak għandu xi ħaġa. Nargumentaw ta' bejnietna. Għal-ħares li parti parti mill-proċess li inti tixxarbna x-xafra tiegħek, naħseb li kollok relazzjoni maħutek ta' konfrontazzjoni u imħabba fl-istessin. Għax huwa vera tajjeb, vera utli inti li kollok nis f'ħajtek, li tafda b'ħajtek, ma fl-istessin l-esti jikritikawk. Għax inti taf li dik il-kritika mhux ġejja minn post biex ikisruk, imma ġejja minn post ta' mħabba. U jkollok twarrab ligo biex tisma' tikkonsidra u tajjeb lilek innifsek. Ekku, u tajjeb li tibqa' jiena wieħed minn dak li nemmen li rise above the problem, rise above the issue u bnidem ibqgħu rih ir-rispett u bnidem jekk hemm xi ħaġa kbira, ibqa' ħabib tiegħu jekk jista' jkun, Ħantik eżempju personali, Ġon, kulħadd jaf li jiena kont miżewweġ l-Ariadni, Massa. Ariadni hija l-eks mara tiegħi għalmitni l-ġurnaliżmu ġifieri jien u Ariadni llum għadna l-akbar ħbieb. Ma ħadmux affarijiet personali jiena u bejnietna, imma bqajna nirrispettaw il-xulxin, ċemplu l-xulxin, ġifieri tajjeb li you move on. Għandek edewew. Fix-xogħol tiegħi bil-forsa jkollok edew ejja żgur u inti ħajkollok dejjem. Kif tgħix biha dik ir-realtà? Inti trid taċċetta li speċjalment ħabba l-professjoni tiegħek ħajkollok edewwa li jsiru edewwa għax ma jafukx. U ovvjament. Imma forsi wkoll għax tagħmlhom ħajthom daqsxejn diffiċli bil-professjoni tiegħek. Bil-professjoni ma dam mhux personali hu. Ġifieri inti ħajkollok. Allura x'inhu l-valur allura tal-ġurnaliżmu? Jiena nemmen li ġurnaliżmu should be a force for the common good. Jiena nemmen li tista' tagħmel affarijiet at the cost of wrecking someone's life fil-verità. You will only wreck someone's life jekk dak il-persuna vera għamel xi ħaġa ħażina u kienet jaħbiha le. Għax mhux se nagħmilha b'mod frivolu. Taf kemm ikonna stejjerġon kull jum li jiġu fuq il-plattana jgħidu nar ġettali u ma tinduna issue personali u minix se nidħol fiha għaliex għandi nkisser it-tali persuna. Dik hija nuance vera importanti, x'kultant ikun hemm xi ħaġa li hija ta' tibda tinduna kemm il-bniedem huwa kultant ftit banali meta taħdem fin-newsrooms. Tibda tirċievi informazzjoni li hija apposta biex ikisser dik il-persuna. Dik l-informazzjoni forsi għandha importanza nazzjonali,
Pero inti taf li dati tijelek għax daħħaq għal-Madonni biex darba xxilu tfajla. Għal-qaħba. Imma tkun taf id-detalji kollha. Ġifirina kemm il-darba nistaqsi ok xem, x'inhi l-istorja. Anke l-hemm xi ħadd li jafu. I'm saying sometimes you get tasal għandek informazzjoni li hija korretta li tivverifika ma taf li waslet għandek jew minn xi ħadd bħal madna l-ewwel mill-partit tiegħu stess, jew xi ħadd li għandu vendetta personali badal bniedem ma tajilek. Issa tagħmel biha. Huwa fl-interess dejjem nistaqsi huwa fl-interess pubbliku. Huwa fl-interess pubbliku, x'inhu l-interess pubbliku? Jista' jkun differenti minn dak li taħseb inti? Nasfem numru ta' kien hemm numru ta' konsiderazzjonijiet li speċa konna nagħmlu aħna. Ma ħana għal-mistoqsija li jmiss minant Simon Aġus Muscat. Simon Aġus Muscat ukoll huwa Patreon mill-iktar qrib tagħna jtina ħafna għajnuna fejn tidħol l-informatika nsililluminaw. Mela Simon qed jistaqsi. Given how they reveal scandal after scandal, what does their OPSEC look like? Is that opinion section? Okay. How do they defend against hijacking attempts, both online and offline, like social engineering? Hacking. Okay. Diskutajni għafti qabel, John, il-problema tal-affajt li għaddejn fuq l-online. Ġifiri fuq il-hacking, aħna sissa hacking tal-website kena xi 3 eżempju f'dil aħħar sena sentej, waħda minnhom Alla jbierek mir-Russja ġiet. Mir-Russja. Mir-Russja. Ma nix X'intenzjoni jkollhom bħal dawk? It's a Western media, aħna Western media, kulħadd jaf editorialment aħna maħniex favur ir-Russi żgur, allura we're enemy of the state. Da mhux ikun mill-Kremlin ta' ġejja, da jkun hemm xi bot farm x'imkien. Mhux hekk. Imma l-affarijiet li qed jiġru l-miżinformazzjoni li qed jiġri qed jużaw persuni pubbliċi, naħseb anke inti waqgħet għalija John, li jużawk biex ibijaw il-xaħat. U jien nibda ngħid, imma dawn mhux ovvja, again, ħanerġa' niġi għal-media literacy. Ma dawn mhux ovvja li mhux jien qed nipprova nbella għalek xi cryptocurrency. Imma tiskanta kemm għatem nies jaqgħu għalihom, jiena xi xahar ilu kitib li wieħed għall-isma' dik li qed tippromovi fuq Facebook, jiktib dik li qed tippromovi fuq il-Facebook, qed naħseb x'nitfa' 500 euro, tax taħseb għatux qed tajt. U bat qed ninduna, mort fuqha, u qed ninduna li li tara minn xi ħadd tuża r-ritratt tiegħi biex ta' parsi ma nafx min kont intervista u headline. Ġvida laqqas qara xejn rada imma jużaw ċertu nies li qegħdin in the public eye, bħalek, bħal Mark Lawrence, biex ibbellaw lin-nies li ovvjament ma tantx għandhom knowledge tal-internet u ta' kif u qed inqabdu. U Simon qed jistaqsi how do you defend against hacking attempts? Għanna l-akki li għanna IT manager aħna daqxie mux Einil, ġviri, l-termini goes to the other extreme. Ġviri, jgħame minn kollox li we're covered, u speċjalment ċertu stejjer aħna tipprova tuża mezzi ta' komunikazzjoni li inti daqxie jsiet sejf, ma taqbax il-telefon, taqbad iċ-ċempel u hekk anka għal-leaks u hekk. Mbagħad fejn jaslu stejjer investigattivi dawk li nagħmlu ċertu mbagħad nużaw ċertu mezzi aħna biex letteralment kważi mhux foolproof imma as close as possible. Ma il-mistoqsija li jmiss ġevenant kienet Cremona. Question 1. Bl-elenku għawek, bid-direttorju kienet Cremona. Herman N, it-tieni persuna l-lum li rajt jikteb Herman N. Fact check, Herman għanda N waħda. Taħseb mill-esperjenza tiegħek iż-żewġ partiti huma l-istess, xi tajt lin-nies li ma jivvutawx minħabba fek? Il-dastja, l-editur tat-Times istess kemm walla biebu. Domanda valida, nara ħafna affarijiet inkomun ma' żewġ partiti jiena sfortunatament. Per eżempju? U le fl-aħħar mill-aħħar da ifhem u kulħadd les li. Ħala mill-lista jien għajdi. Kulħadd les li jagħmel minn kollu biex jara jekk. Ħantik eżempju.
Għax vera ħellu dal-eżempju. Niftaka jina press. Qabel ma niftħu din il-lista li nħerqan ħafna nismaħħa. L-analiżi the top end. It-tweġiba tiegħek hija iva jew le? Taħseb mill-esperjenza tiegħek li ż-żewġ partiti huma l-istess? Fuq ħafna affarijiet l-istess imma hemm differenzi naħseb jiena. Ok, mela. Kompli. Ħantik eżempju kiena kif jaħdmu eżempju għalli, mod kif is-sajki tal-politiku Malti, niftakar darba minnhom ġie xi ħadd għalli nixtiequ nagħmlu house visit qabel l-elezzjoni, nsejt li ma elezzjoni kienet, għattilhom jiena ġurnalist mhux etika plus Xalla bid-duda. Nafkom kollha. Anyway, u da mit-tali għalli isma' nafu l-persuna jista' ġi kellimni, għalli għatlu jimux interessat, għatlu xina naf il-miħan vota naf sena naf minn intom, għatlu xistaqsu kien-nis, meta tmur fuq il-house visits. Għalli le, uħmeriet, għalli taħseb li n-nis għoddu janalizzaw bħalek u taf minn who stands for what. Għatlu għija, ma tini eżempju, għalli ħantik eżempju, għalli l-biraħ mort house visit u xaħat għallu sma, jekk mintkom se taħfru il-fines li it-tifel tal-karozza, għallu musa nifvotalkom, għallu għat l-istess tal-partijiet liħor. U jena għatlu xieġifiri, x'kemm għandu fines da? Għalli jinsaqsejtu, għatlu x-tip ta' fines. Għallu le, 5,000 euro. 5,000 euro in fines speeding u minn kollox kellu. U jena għatlu nispera battu jitnejjek le? Għalli le ta' għatlu xaħt bħal dax tajdlu, issa nafx istaw namlu. Għatlu maliex ma tajdlux inti ħazin Ma jitlaxu. Għalli għax naf, le għar minnek ġon, naf li l-kollega tijaj tal-istess partit, il-biraħ għallu nirranġalek. Għattifem, għajdlix kif tistaj kollok fiduċja. U dan il-fenomenu disgrazzjat jiġri fi żewġ partiti, skontok? Iva. Taħseb li l-żewġ partiti huma ugwalment korrotti? Hemm politiċi korrotti u hemm politiċi li huma notfa. Fiż-żewġ partiti? Iva. U taħseb li il-livell ta' korruzzjoni f'partit A u l-livell ta' korruzzjoni f'partit B huma ugwali? Ma taħsibx li nistax possibbli li l-editor ta' Times jirrispondi għadi. Wieħed jistaqsi u wieħed jittama. Jieħu ċans. Xi tajt lin-nies li ma jivvutawx minħabba l-fatt illi jiddeduċu il-żewġ partiti huma l-istess. Mantihom xtort, ġifieri li hemm nies li jaħsbu li jinnaf jien nista' nkun xellugi, nemmen li l-Partit Laburista m'għadux xellugi, imma naħseb li l-Partit Nazzjonalista huwa wis konservattiv, allura għalija huma l-istess, għax ma they don't align with my values. L-istess, ma nasibx li huma l-istess f'kollox, le, anzi għandna żewġ partiti pjuttost differenti ma fl-aħħar mill-aħħar il-flus joddu. Taħseb li għandhom wisdejn biex ikomplu joperaw b'mod sanda u żewġ aħba partiti? Il-partit li huwa fil-gvern dejjem għandu l-power of incumbency John, li jgħin ħafna. Però xorta għandu xebba dejn il-media house tiegħu. Għax inti għandek il-media houses tal-żewġ partiti, taf kemmu, inti għandek idea tal-media kemmu expensive biex. Għandi għament. Speċjalment kollok television għaddej kważi 24 sija, tħallas il-ġurnalisti, tħallas il-cameraman, għandek il-kru. Impossibli, naħseb li jridu jaslu żmien fejn jibda jgħidu isma' u għawertet li jibqa' jkollna television station jew nagħmluha b'mod differenti jekk nagħmlu l-propaganda tagħna. Ovvjament għal żmien twil kien wertet ħafna għax daw setgħu jagħmlu overdraft mal-istat tal-qazza bala u fl-istess ħin jikkontrollaw in-narrattiva nazzjonali. Ġifieri kellhom vantaġġ enormi. Ma ħasaqsik għall-mistoqsija, it-tieni mistoqsija ta' kienet anke meta ġie l-każin żewġ mistoqsijiet staqsa. Qed joda drawwa tara mis-seba' joħlit. Dak darba nagħtlu nirranġalek Mossa ġena. Question 2. Kif ħallietek, madu tlift il-fakultà tal-qari l-lum ġara. Kif ħallietek l-esperjenza li Timestock kien scrapped minn TVM? Temmen li ma kienx hemm mintħil politiku, madankollu qatt ma kellkom programm fi żmien il-PN għax ma kienx aċċettat
jew għax ma provajċ. Timeso kienet interessanti ħafna, jien l-ewwel darba li għamilt it-television, għamilni jienu Mark konna tna Virgin, jem tħanna hemmhekk. Imma li niftaħar. Intu Mark min? Mikallef. Mark Mikallef, l-isma, Ġurnalist brillanti. Naf minnu Mark Mikallef. Kien maħna, anyway. Anyway, Marko ħabib tijaj, tkellimna, għadna nitkellmu sal-lum, f'kważi għol-jum. Flim epoka għamiltu għom? Dawk l-episodi. 2014, 2015, ġaħġek. Kif kien hemm intħil minn naħa tal-PBS minimu. X'tibta intħil qed ngħidu? Ovvjament, aħna minni għafiz minn 2015, 2016, Panama Papers. U aħna morna hemmhekk biex nistaqsu domandi kif nagħmel jiena fil-da. Ovvjament, kien hemm ħafna skomdità, tħossa l-skomdità. Ma dak huwa xogħolna men. Dak huwa xogħolna. Meta niftakar, issa ħankun fair, dak iż-żmien kien hemm Reno Buġejja l-editur, nkont nitkellem ma' Reno kien għandu l-pressures li miskin min jaf minn xiex jaddi. Reno qatt ma qalli tagħmilx di. Ġifieri, imma naf li hemm ċertu skumdità. Imma aħna naf li at one point meta qalet il-Panama Papers kif tista' tinjora il-Panama Papers. U aħna nsertajna waħda mill-ewwel programmi li għamilna fil-Panama Papers kienet xi ġurnata wara fej l-ewwel reazzjoni ta' Konrad Mizzi, u kien ġi Konrad Mizzi u Beppe Fenakadami u Carmel Cacopardo, u dak kien ovvjament he was on the back foot, Konrad Mizzi u niftakar Beppe Fenakadami kien massakraħu on air. U dik ovvjament bdejna daw minn huma ta' Times Nazzjonalisti u aħna li. Min beda għajda dil-ħaġa? Konna nisimgħu u naf li tajjir li kien anke fuq il-medja soċjali, Madonna kemm qalawna dak iż-żmien. Saħna kol ma għamilna domandi għas konna għadna nafu d-dettalji kollha. Imma jiena smajt ukoll li wara li għamilna t-tieni jew it-tielet per programm fuq il-Panama Papers għax kellna xogħolna biex nagħmlu taw teġidew li kaċċuna. Issa jina lija, nipreferi nġim keċi with my head high up rather than... Min id-deċida? Mandiġ idea. Sallum għadni ma nafx, John, onesta. Ma inti... Le, ma nafx. Ġurnalist investigattiv. Le, naf li wara li minna t-tillet program ċempilli xaħat u għalli intkom daqsek spiċċajtu. ċempilli xaħat minn fej? Issa ċempilli xaħat, għalli intkom ħajkaċukom, għalli għazzistu l-alla. Ma mill-PBS ċemplu jew? Issa mussa najdlek. Għatte fem, ġviri... Nistaw nilabu Hangman? Laqqa xej. Għalfej id-deċiditu tamlu program ta' television dak iż-żmien? Ifem, deċiżjoni ma kienx tiegħi, deċiżjoni kienet tal-management dak iż-żmien li kien ġara ftit qabel l-elezzjoni ta' 2013 jien kont għamilt dibattitu, kazmin kont għamilt dibattiti once every 2-3 months f'hotels u hekk u kien jiġu n-nies. U konna deċidina nagħmlu dibattitu ġimgħa qabel l-elezzjoni ta' 2013. Taħt l-ospizju ta' Times? Taħt l-ospizju ta' Times. Id-dibattitu li kien ġara dan b'mod inkredibbli b'mod kif għax vera kont għamil d-dibattu ma kelli bida esperjenza ta' television. Kull ma kelli ftit fuq il-palk, television ma nafux. Imma għamilt d-dibattitu spiċċa for some reason, ma niftakarx id-dettalji, ma għamlu ħinnet il-1 u TVM live, id-deċidew kullħat jagħmel dal-live, Strivi Malta kollha qed tara li bla esperjenza ta' television, għamil Lawrence Gonzi u Joseph Muscat f'dibattitu. Probajt nkun fair kemm jista' jkun, met l-istess domandi l-tnejn li huma u kunu faħru ħafna. Allora dak iż-żmien għaliex ma titlux fit-television, ma kienx deċiżjoni tiegħek. Aħna tinsiex, John, distak incredibly ftit nis jafuha kemm independenti hemmhekk at-Times fej l-element kummerċjali u l-element tal-editoriali. Ġifieri aħna jiena nagħmel affarijiet fej jaslu news u hekk fej jidħol il-flus, pocket money, x'nagħmlu f'xiex ninvestu, dak ma nidħlux fih aħna biex nżommu l-indipendenza. Ħanaqbad dan il-punt u nuża springboard jekk ma jimpurtax. Ovvjament intom għaddejtu mill-biċċa xogħol ta' Hillman. Let's go. Ovvjament, kien żmien komplikat, nasum li għadu komplikat? Komplikat għadu fil-qorti u dal-kas.
Ma Ir-reazzjoni tiegħek x'kienet? Anzi, ir-relazzjoni tiegħek ma' Hillman x'kienet għal dik il-ħabta? meta kien jaħdem hemm, Adrian kien close, jitkellem ma' kulħadd, jiġifieri aħna kollha xokkjati hu. Meta għala dal-każ kollu. Fl-ebda punt sa dak iż-żmien ma kellek suspett li jista' jkun kien hemm xi ħaġa. B'dal mod kif spiċċajna nafu llum, għax li x'kien idea. Sa jgħidulek min jgħid kont naiv, naf x'konna ma kienx li naf żgur. Jgħidal ħafna ħmerijiet li tiġġiel nisma' għax da kien jindaħallhom, kien jagħmel xogħol Keith Kembri kien imexxi newsroom, dak kollu bullshit mhux vera. Kien ikun preżenti Keith Kembri fil-binja tat-Times. Ma tara fil-newsroom, ma tarax jew. Jiġifieri dan dil-biċċa xogħol li għax Keith kien imexxi newsroom. Jiena dak iż-żmien ma kontx editor in chief, kont head of media l-post tiegħi. Kemm hu piż kbir dan l-investiment li kellu jagħmel it-Times minħabba dan il-makkinarju li xtara. Illum għadkom iġġorru dan il-piż? Mhux ovvja. Kemm hu piż kbir u ġieli tinkwieta li huwa piż letali? Jien naħseb li kieku saqsejti li 3 snin, 4 snin ilu kon ngħidlek taf li kapaċi jkun letali ġon. Illum nemmen li le. Naħseb li l-ara għadda. Ħati sopravvixxu. Naħseb l-ara għadda. Għax daka san storja kulħadd jafa, ġifieri. Again, dan sar investiment biex jibnu printing press massiva u hekk deċiżjoni tajba ħażina, jiena ma nafx, jiena għalija kieku jiena managing director 2012 ma kontx ninvesti f'printing press le biex għamilt il-medja kif għaddejja. Imma sal-lum nafu x'ġara. Il-problema li jispiċċaw waħlu fil-ġurnalisti, tisma' nies għaddejjin kulħadd jitgħajjar għax intkom kontu tafu, intkom kompliċi, Keith Kembri kien jiddetta kollox, inkredibbli kif kulħadd jibqa' jemmen kulħadd. ċertu nies jibqgħu jemmnu dan it-tip ta' narrattiva. Imma x'tagħmel, John, you do your job, meta spiċċaw tal-ewwel qorti umiljanti li tara l-ex managing director tiegħek l-qorti. Imma naf min kapaċi tal-qorti hemmhekk u ħaqqu u naf li kemm batew ħafna nies mhux għax tort tagħhom, inkluż membri ta' staff li hemm hemmhekk. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Il-ġejjini tat-Times allura x'inhu għax il-print media ovvjament iktar ma jmur inqas qed tiġi kkun smata. Il-Times fejn sejra. L-ironija llum John hija Plus nixtieq inżid ma' dik il-fatt illi jiena u inti tnejn nafu li l-advertising illum m'għadux faċli, qatt ma kien faċli għandna l-advertising. Imma l-advertising qed isir dejjem iktar diffiċli. Illum l-ironija John hija li għandna iżjed arreja minn qatt qabel fl-istorja tagħna. Illum il-Times of Malta jarawha fuq il-website bejn 100,000 u 110,000 persuna kuljum. Views ikonna fuq 500,000 kuljum. Ġifieri website hija fenomenali. Meta nkellem edituri barra li ngħidulhom il-figuri jgħidu li ħannina dinja kien nixtieq għandi dat-tip. Ġifieri għatem tinsiex din hija gazzetta ta' design sena fl-aħħar mill-aħħar. Ma jien meta mmur fuq il-management tiegħi ngħidulhom ara daw il-figuri jgħidu li hija mara l-advertising f'sej. Kollu sejjer Facebook u hemm mod biex inbidlu il-modell u qed jinbidel il-sales team tagħna jipprova jbiddel il-modell tal-advertising qiegħed imma titoqgħod attent ħafna għax int għandek bej sponsored content, ġifieri xi ħadd jista' jakkużawni jgħidulek għandek sponsored content ta' dak it-tali ministru dak il-korrott. Jiena dawk il-sponsored content sakemm hemm xi ħaġa legali li jaħsbu s-sales jien laqas narah is-sales content. Apposta biex jien ma niġix influenzat biex għal xi storja oħra. Aħna ġieli konna Ġieli ċempillek xi ħadd għalek isma' jien għadni kif infaqt aħba 5,000 euro magħhom. Żgur, John, żgur issi. Jien ngħidlu ġejt ngħidlek. Mhux ovvja.
Dika xi ħaġa differenti. Ġifieri aħna spiċċajna darba minnhom f'sitwazzjoni skizofrenika fejn xi ħadd għamel sponsored content ħafe page u fuqha storja kontrih. Ġifieri daqshekk ma nkunux nafu da. Imma ovvjament ħadd tibx taqlaħħa. Nies jgħidulek ara qed jixtri Times dak kif xtara Keith Schembri fil-passat. Ġifieri you just have to grin and bear it and just do what you think is right. Jien dejjem nibqa' nemmen li tagħmel dak li huwa fl-interess pubbliku, dak li huwa fl-interess ta' li tkapaċi ġib bidla speċjalment pożittiva soċjali u ma nħalli l-ħadd ukoll jinqada bina wkoll. Imma il-medja ħadd tibqa' hemmhekk kif nafuha jekk ma ninbidlux bħala ġurnalisti tradizzjonali. We're signing our death warrant. We're writing ourselves out of a job. Intu kol, palissa tagħmel podcast għax podcast sarin, jekk within a year kapaċi tidħol, all right, semmejtlek l-ewwel AI product fej notebook LM, all right, fej jiena literalment nimwaddablu PDF file u jagħmlu li f'podcast bejnietna qed nitkellmu f'5 minuti jkun lest. Ma dak bla video. Mandux il-sex appeal kollu. Li għaw bħalissa fuq din il-mejda ta' Herman Grek u John Malli. Jaddu 6 xhur oħra, John, u jkun bil-video u jkun ħafna nisbaħ minnek u minni. Sorry. Find it hard to believe. So, my mom is highly handsome, so fuck you, AI. Mela, Herman Grek, that was really nice. Ija, għad gost. Stramba, fuq nħal oħra, provajt, anti provajt. Yeah, saqs li jġini f'moħħi but I throw the balls and you bat. U nafu mit-tricks. Issa naf kif iħossu l-persona oħra meta nibda nagħmel dak il-pregnant pause u terġa' tistaqsi domanda, l-istess domanda b'mod differenti. It's good to be recognized. Mela, grazzi ħafna Herman Grek. Nittama intom il-Patreons li qed tismawh qabel kulħadd qed teħdu buzz. Kien hemm ħafna interess, meta semmejna li ġej inti. Kien hemm ħafna interess. Anka bħalissa ovvjament intom il-protagonisti minħabba dak li għaddej fil-pajjiż. Però naħseb anka inti bħala karattru inti pjuttost enigmatiku inħoss. Naħseb għanqalt ċertu sens ta' misteru fl-udjenza tiegħi ukoll. Jiena llum sirt John tant sfortunatament u maċin spiċċa b'mod negattiv, tant hemm kruwa, tant kulħadd irid jaqla l-lum kważi qed innaqqas kummenti preżenza tiegħi fis-social media għax kulħadd ikollu bżonn break kultant. U meta tqum filgħodu tibda tara conspiracy theories qed jitkellmu tibda tgħid what's the point għamilt kumment innokwu fuq xi ħaġa u kulħadd qabel worth it jew le. Imma ifhem qiegħed hawnhekk għax għandi rispett lejk u x-xogħol tiegħek li qed tagħmel John kif aħna maħniex kompetituri, inti tagħmel xi ħaġa differenti biex tipprova ġib. Jiena l-problema tiegħi ma' min qed jipprova jġib jew in-naħa waħda biss tal-istorja jew min qed juża l-medja b'mod irresponsabbli li qed kisser l-isem tajjeb tal-medja tagħna. Mela, grazzi lil Vini Capricci li jessess il-Maple Apex Media, grazzi il-Business Labs tal-li ospitana dik il-magna tal-kafe maġika. Ringrazzi wkoll il-Kutriko, Wellbees.mt, Garmin, Derek Meets, u l-aħħar mhux inqas, Herman Grek. Grazzi lilek John. Fantastika kienet, vera ħadbaż. Narakom il-ġimgħa d-dieħla. Patreon.com / Malija. Mela, tlaqna?